Take-Two jixtieq jirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customized Nation, Country Terrace, Ultimate, Lourdes Optician, Fior di Vita, OK Home, Cheap Trolley, CMYK. Hello everybody. Hello. Hi. We are back for another great episode. ħatibda bl-Inglis, Carlos. Bl-Inglis bil-Malti, ħana mux nitkellem. Xjaqlanna, Jaqlanna, Just so you know. Yes, just so you know, we get hammered because of it. Samruk ġviri. Yeah, samruna. Malcolm u Angel. Malcolm u Angel bibtan antiki mit-tfulitna nistaw najdu vera, guys. We go way back, yeah. Way back. Abigail kont għajna fin-94. Kenna 14? Red or white wine? Red, please. Red Jina wine. red ukoll. Konna White, jek ma importax. White. jien kon nerd ħafna dak iż-żmien. Tiftakarni nerd? Niftakar ta' 15, il-birthday meta? Oh, ma xaħ. January. January. Inti? Lejn Ottubru. Tiftakarni ma nerd li jew le? Sommo. Le? Le, mux partikolari. Niftakar. That was lucky. Niftakar il-crushes tijek dak iż-żmien. Mi ħanara tiftakar. Russell. Russell, oh my Oh my god. God, Abigail. Tiftakar Russell. How do you madam. remember? Russell naħseb kien. Russell. U għet Inglis. Għadek ġili t-istokjaħ. Lu. Inti red or white? minnu. Abigail? Red, please. U Angel, jiena sirt nafatru Malcolm. So, U nixtieq ngħid storja żgħira jien fuq Malcolm u Angel. L-għanet, Mela. Malcolm huwa kittib u direttur. Mhux hekk? Magħruf sew. Bravo ħafna. Bravissimo. Klaħħa. Inti, you won the Fringe, right, recently? Mux wonderful. Batna Outstanding Theatre Award. Well, hey, I'm that stajja. is won the Fringe, basically. Not the whole thing, but that is an awesome. Yes. U Angel, inti tirreċa tikteb ukoll. Mela. Id-doq. yes. Multi talented couple insomma. Yes. Penji. Utpenġu, kol. Kemm il-kon flimkien inta? Xina niftakar kon flimkien minn dejjem. Minn dejjem. Għajna fil-2000. U jien fuq dik l-istorja qed ngħid. Niftakarna Sabor de Mexico, il-Barrios. Mela, dak iż-żmien, Ma mela. tiftakarx kien faċċata tal-eli titla' Ejja, jien fuq niftakar. ta' salsa. Mela. Dek kien hemm dak l-ħalu tittieħu tequila worm u sabor. Kienet it-tequila worm. Mela, għaxis kellu isfel. Bid-dudu. Mela, you can drink the tequila with the worm. and the- T-tomodu nizel. Yeah, that was like, U niftakar insomma konna qegħdin hemm my God, il-Barrios Sabor. u Sabor u kien hemm dance for Vojta ħlif Angel u Malcolm. U ħlif jinstabtu mal-ħitan. Jolli għaw id-dawwara. U jiena ħares lehom u ngħid. U jiena għadni nirrakkonta l-nies vera tirrakkonta. Vera, Vera tirrakkonta. jien meta rajthom għad jiena rrid inkun bħal dik il-koppja. U s'issa għadni ma kontx. Ma jina ċerta li Eħe. when the right person comes, Yes. you will know. Wasal l-nuċċali. Smile. Wasal l-nuċċali ta' Lord. The Substation. Importanti, Delivery man Tommy. importanti. Għandi 45 sena u għammi. Mela, guys, għandu dal-imbit offrut minnant Hansa, supporters tagħna mill-ewwel episodju nistgħu ngħidu prattikament. So, u ħana għandna habit hawnhekk. Before we start, nagħmlu ħatassament illum. Well done, Abigail, taking the initiative. Yay, That's nice. good girl. We have a habit, guys, before we start, we have a toast. All right, Abigail. Għannajdu l-verita u l-verita bil. Mela ħan nistennew l-Abigail. Lej, ħanqogħdu nistennew Imma għandek bżonn taqbad l-imbit. Awħa! Abditu. Cheers to Madonna, everyone. cheers. Il-verità biss. Carlos, tajjeb? The truth, the whole truth and nothing but the truth. Carlos, dat-tazzi Aha. preparajtom għalli sekun. Xini? Inti preparajtom dat-tazzi. Għal xixan. Ximderkina. Onestament, jien istarajtom it-tazzi l-ewwel darba. Eh? It-tazzi jien l-ewwel darba istarajtom. Sigla, guys. Għadna kan spiċajna filmin, Carlos qiegħed daħna. Daħna. Ma ħanamlu appell Għax l-imbit tal-ħanza vera tajjeb. ħaniftħu l-patru, Mela. nafx il-najt, il-Patreon. Zom, kulħadd Ħaniftħu isaqsina. Patreon. Kulħadd isaqsina. Għaliex mhux qed tagħmlu Patreon? Għaliex ma tkomx Patreon? Kif ma tkomx Mux Patreon? kuħat jaf xinu Patreon. Patreon. Patreon tista' tidħol u tissapporti x-xogħol ta' Take-Two, nikxfu l-karti. Isek tħalt fil-private club
ta' Take Two fej kolkom ħafna affarijiet vari, kompetizzjonijiet, WhatsApp chat magħna mal-club members, il-patruni. Ħafna materjal li forsi ma joħroġ fuq YouTube imma tista' tara fuq Patreon. Kontenut vari. Kontenut ġdid, kontenut ta' Take Two mhux biss tista' terbaħ ħafna u ħafna rigali. Ħafna u ħafna għadna li. Tista' terbaħ ftit rigali. Rigali. Lord of Opticians, araw naqra xo. Nistana ċaġa, Carlos. Għajti trid. In-nis dem kienu li jissapportjawna jtuna l-kwarġ biex nkomplu, ġifiri vera sabiħ li. Vera napprezzaw. Is-support please, komplu sapportjawna billi siru patruni, ħalli aħna inkun ma ġara xejn. Jien kont ngħid vera sabiħ li għandna dir relazzjoni one-on-one ma' nies li m'hemmx għandna xi stazzjon fin-nofs, li nistgħu konna rapport dirett. Imta Carlos? Imta? Taġobni. Patruni ħalli tiġu għaw taraw il-podcast pereżempju, ħalli konna komunikazzjoni iktar miftuħa, fimta? Aktar miftuħa kif tajda? Patruni ħajnfetaħ delwa. Mela, komunikazzjoni aktar miftuħa. Siju. Mela l-ura mis-sigla. Ħanibda jena. Ħanibda b'waħda naqħot. Ħansaqsija lil-Anġeli u lil-Melkim. L-Anġel ħansaqsija. Fajjer. Lesta? Lesta l-waħda ħot. Ot najdlek, sena naqa. Mela. Għaxet jaqbdu nil-fuq. X'ti preferi, Anġel, tiddomina jew tkun sottomessa? Kemm inħobb nid-domina, l-għu faċli di, I like dominating. Efem, dejjem il-varjetà sabiħa wkoll. Għax fuq dance floor dominated rajtek hemm? Ija, għax jiena ma tfinix ħafna. Allora dak li ma xejn. Isma' id-dar għandli 3 irġiel u it-tfal kibru. So ikolli You have to assert your presence. Your territory. Noħroġ it-teacher ta' ġofija. So ċpaħ. Are you attracted to her għax hija dominanti taħseb? Jina għatma kienu għatma kont attirat lejn nissa li kunu wis subservient. Dem dominanti. Mux dominanti, ma ek, ġomni li mara jkollok xaħġa, jew aktar intelligenti minnek, jew a challenge ħanajdu għek, sfida, anke mux mara bħal speċi. Allora meta l-għajt manġel kelli 20 sena, kont l-università. Kella 24 kien diġa teacher tal-lem. Għatma l-imtlilu. Tal-lem studenti boys. Okay, so she knew how to handle junior lyceum. So you knew how to handle. Wieħed qasib da missi. Dejjem ġwi qasfija. Għatma kelli arusa iżar minni fleta. Dejjem kien xaħġa l-indipendenza f'mara dejjem kien toġobna ħafna. Forse mhux dominance, imma indipendenza mhux li. Imma bżajt persi kellha 24, kienet ġa isa avvanzata f'ħajjita u kont għadek student. Għadni wizbella xorta. Imma ma kienx għandek il-bizza li rejezzjoni. Mhux biża kien she does have this child-like energy. Imma tidher b'saħħitha. Mhux bżajt, jien ngħidlek id qatt ma kkonsidrajta bħala prospett għax meta rajta jien kelli 20 kellha 24, skont komdu ħafna magħha x'tgħid di mhux ħatħares lejha. Kif intqajtu ġifieri? Konna nifilmjaw pilot ta' programm. U konna nirrixtaw hemmhekk fi kontina konna jiena Chris Dingley. U Anġel kienet hemmhekk. L-ewwel darba ltqajna kien l-istrina. Jien kont hemmhekk hemm muġibet telefons u Anġel kienet ta' xi zifna u l-tqajt maħħa u kellna naqgħu. Mbagħad insejt l-tqajt maħħa. Literalment nesawiċċi xejn. Imma kienet għamel impressjoni fuq. Kienet għamel impressjoni, kont għaxin bluċuħ brodu jiena, ma l-enerġija tagħha kont ftakarta kont nżomm il-ġurnal kont ktiet intqajt maħda jisim Anġel dakinhar. Ija, mbagħad 4 xhur wara. Fid-dajeri? Fid-dajeri kont ktiet kont intqajt maħ. Mbagħad 4 xhur wara kont hemm dal-film da teleseries. U morti ċekkja fid-dajri u l-istess waħda. Kien għadu ma ftakar. Intqajna xi 3 darbiet, u mbagħad wara 3 darbiet qed naħseb jiena inti ġat qajna qabel. F'ħajja oħra. Għatli, you think,
Xina, inħobb niddomina ma nħalli dak li kun jaħseb. He's in control. Inti ċans kollu. Min ħal ewwel pass biex ta' Le jina namillu kollox faċli, fimt, biex dak li kun jieħu l-pass. Ekku, lek. So uħadu l-pass imma. Ma inti you prepared the... Għamillu il-landing strip, Għall-ewwel kont. xaħat sejjerek, u għek. Kont oblivious jena, vera oblivious. Vera, kompletament. Oblivious. My God. Kon għandum paċċu like xisija, ek. Baden ċembila, d-reġadum paċċu xisija. U jena, u tejt li Imma xkont taħseb ġew moħħok intom tpaxxu. Ja, uħsib li kont id-daħħa għawek bħal spek. She found a good friend. Imma ma daħallekx nofs taħseb. Biex ikom idea. Darba kont id-dar. U ċemplit li għek għadli, le xadam, għadli ħamur ġampula. Għattila anke, naħseb murjina u kol. Għattila naħseb murjina u kol ġampula. Għadli għarrajt, mela nil-taqawem. Ma li marret weħida, biex il-taqam jgħaj. Jien, għed, ħamur ġampula. Battam, siħbi kien siħfek. U l-arruza tijaw kienet, għandi xamelle, ta' jinser ġampula, ta' tiġi miħaj. Oh no! U bat ċemti l-ex-girlfriend tijaj. ċemti li għatli insertat Malta. Kont għadni in-touch mal-ex. Għatli ma xamelle, ta' jinser ġampula u kol. Ejju, mor ġampula ma sawx fajli tfas meċi. Aw, isma, zewċ bjondi, zbieħ jienet. Okay, this is Not this is This is not happening. No, This is not the guy. Fl-axħar għed passi, batam li tana għawvja zzejiet, għed falsu xie I got it, għed għed ħaxmien. Sorry. I have to know what she did. I mean, konti li għaddeja bil-red carpet u landing strip u sejring u yes. Parse dejma ġiġin nixti nsib xaħat tajja pali, anke jien, nispera li pa speċi. Għalla ħares kienet skript sa xaħat. Kien tkun vera ovvja. Kulħadd sejjer unbelievable. It's on the nose. Fl-ħar tila mor nidu niklu xaħġa fl-imkien, għatli mor date, għatli ok. Mor talija u kontu bukjajt old school kontu, għalli mor talija bil-karta tijaj ta' student, kelli Ford Escort Mark 1 safra bis-sadib. Oh yes! Bittomma fl-artek, tarat li għaddeja. Kelli waħda old school, kontu hobba dik l-karta. Tiftaħa il-biba bil-1 cent, tal-ballotra, tiftaħa kull Escort Mark 1 tiftaħa bil-1 cent. Mela, biex tiftaħ il-biba. U kont Portalija, bas kien Portalija niftakar tila ma tantx għandi flus, taħħa important morru KFC. U taf xetlu? All right. Short. Very easy. ċajt. Ma morni xem. So Sa there's ilkom? 24 sena fl-imkien. U Wow. ħanna l-20 sena miż-żewġi. Ma tiġ ma kienx hemm ħin sa żwieġ. Le, bat ħallejt fi deħed. Ħadd il-pass jiena tiġ qabel ma jien ma xtaqx inkunu dak il-situazzjoni fej tkun ovvja. Passaġi like Inta 24 zawiex ġifiri. 25. Istra zaħir kon. Tant żgħir, ma dak iż-żmien ma tantx kien Ma kienx xi ħaġa ta' ġenituri tagħna ma barra tantx kienu in minna favor li biżejjed ngħixu flimkien, u aktar li ridna ngħixu flimkien. Ġifiri intom iż-żewġtu qabel meċtu fl-imkien. Ekku. Dik kienet l-idea, kieku naħseb kena dik l-option li ngħixu flimkien qabel naħseb konna forsi. Ġifiri u bqajtu bil-aqal qabel meċtu fl-imkien. U kem konna Oh, bil-għal. Iva ħa, il-raġġira, ma rajtiex, għaw, billi nippolix. Carlos, inti. Jina jmisni. Oġbitni l-ewel domanda, ħanna fil-font. Għaw, dan imbid vera tajjeb, filo rosso. Vera fin, Għaw, ma istra. daw kol tajjeb, Castel Fermian. Mux heavy, istra, jina vera. Ma jittax rasek. Xej, vera tajjeb. U warm. Mela, I'm going to go a bit serious now. Alright. What you meant, this you're gonna love, bro. Imma saqsi, wara jgħu Malcolm, bit-sis, tistat nawil il-mozzarella. While I go a bit serious, I will... Thank you for the vita. Mela, Malti u Inglis. Xorta. Mela. Nejxu tassew b'mod liberu, jew aħna prodott tal-ambjent tagħna.
Do we truly have free will or are we shaped by our environment? Marelli, xwaħda filosofa. Ejja, fajja. Do we have free will? Għanna? Naħseb free will għanna imma ftit ħafna free will. Naħseb free will għanna ftit ħafna. Għanna l-ambjent tagħna jxejpjana. Ma jekk il-spettaturi tagħna, in-net xejdulhom mhux telespettaturi. Net spettaturi tagħna. In-net spettaturi. Taħsebna inti bħalissa issa li qed tarana sewwa. X'għandek aptit? X'tixtieq? Hemm min vaganza, min karozza. Imma dak li tixtieq huwa determinat minn fejn ġej. Eżattu. Ekku, dak li tixtieq inti huwa jekk trid karozza ġdida, pereżempju għax rajt ir-riklami tagħha. Jekk trid anke l-affarijiet li rridu, aħna fil-ħajja tagħna għandna nqattaw ġurnata naħseb 90% minna ta' affarijiet li tagħmilhom bil-first għax anke tiekol u tmur toilet u tinħassel u hekk dak mhux free will. Le, mhux hekk. Fejn tinħassel forsi free will. Imma naħseb laqqas ta'. Imma s-soċjetà u hekk. Toħroġ fil-vaska ta' nofs ta' Tista'. Għalhekk qed dik free will jekk trid tagħmilha. Imma sekonda, ma mhux free will, dik free willi. Free willi. Okay. Le, ma anke inti toħroġ il-vaska f'nofs ta' triq. X'ġelek toħroġ il-vaska f'nofs ta' triq? Was it because meta kont żgħir rajt il-missier kif kienu jgħidu x'effettwa dik id-deċiżjoni? Do we have free will in any way? Naħseb parti mill-freedom huwa mhux li tgħid jien għandi l-free will, li taċċetta li għandek il-will tiegħek limitata u li tapprezza għax anke moħħna limitat ħafna moħħna, l-affarijiet li b'kapaċi naħsbu fihom. Aħna konxi kemm hu limitat. Mhux hekk. Allura ġifieri moħħna għandu ma moħħna bħal speċi jifraħ b'xejn affarijiet forsi jifraħ mix-xejn. Tgħid jiena nifraħ b'dilbi jiena f'xrajt toj, dil-biċċa plastik iferraħni dal-mobile il-ġid iferraħni. Allura jekk int kuntent bħal speċi. Why ponder deeply these things, you mean? That's one way of looking. I'm asking. I don't ponder anymore free will. Mux li I used to, I don't really care. Le, jino Karl sekket għajna. Aħna kiet għajna. Konverzazzjoniet fuq konverzazzjoniet, għax Inti kont Carlos. involuta, kienet maħna fil-play. 12th Night. 12th Night. Ija. Eżatt. Kolla konna fija. Yes, wow. Konverzazzjoniet kontra konverzazzjoniet, għax Carlos kien jemmen fit free will u jena le. Jiena naħseb li free will teżisti u dawk li jippratikawa are outcasts. Mux Kif teżisti, ma xinti mux xortant il-prodott ta' dak li għaddejt minnu? Ejja, imma mbagħad tagħmel l-għażla, ġifieri inti għandek id-destin u dak li tiddeċidi li tagħmel bih. Hemmhekk fil-bilanċ ta' tnejn. Vinti għattajt, the rebel, you're talking about the rebel. Eżatt, dak li ma li jiddeċidi jkun differenti u jaħseb mod ieħor, mbagħad ħaj jispikka. Fit-tajjeb il-ħażin. But the question is this, does he become a rebel min jeddu, jew minħabba li meta kien żgħir għadda minn esperjenzi li determinaw li jkun rebel. Allura tista' tiġi m'għandek l-ebda free will għax għandek il-genetic code. U dak il-programmak biss il-genetic code jiġi manifestat skont l-ambjent li trabbejt fih, dak xi għaddejt minnu. Allura ġenetika l-għandek. Pjaneta li fuq. Yes, eżatt. Għalek ngħidlek. Imma xorta waħda fl-aħħar mill-aħħar l-għażla hija f'idejk. Inti tażel nagħmelek jew nagħmelek. Xorta inti tażilha, so that is where the free will. Int ħossok naqra biljon. Ira x'importani x'jaħseb kulħadd jien nagħmel li rrid il-inkollu. Niġi naqgħu. Imma ġieli ġejt trabil għax nagħmelek. Ħafna drabi. X'anka jien. Yes, ma trabli ma jgħodx jekk tinjuraħ bħal speċi. Skont kemm jaqbad miegħek. Skont kemm jaqbad miegħek Insomma jiena nara f'dal pajjiż jeħel miegħek. Jeħel miegħek. Imma imbagħad ma nħallex jaffettwani. I surround myself b'nies li jgħinuni ma nagħtix kasu. Jista' tin eżempju kif tagħmel. Jekk jiena ġejt fl-inkwi ta' xammilt emoticon fuq artiklu fuq online sew. Ġieli ġejt minn kitħabba. Ġejt ħabba emoticon? Xi ħadd jagħmel post kontra fazzjoni tal-gvern pereżempju, Anġel tefat react fuqha u tiġi fl-inkwi. Titlef xi biċċa xogħol ħabba dik. You're joking ħabba emoticon titlef xogħol. Le qatt ma ġrat li din. Kummenti huwa. Ma tinsix aħna naħdmu apart from these systems. Aħna wkoll. This would have been a commission GTech. Commission. How did you deal with that? Għamilni l-omitra
formali għaliex qed keċċuni mill-proġett li qabattuni u x-xogħol diġà għamiltu. U kellhom jammettu li ma setgħux jagħmluha. U min ikollna esperjenza bħalna tkun tista' ma min ikun għadu ġdid, ikun jekk xagħti kaċċik verbally, jekk xagħti kaċċik bil-telefon kif għamlu lilha. Temel, okej, kaċċejni, ibgħat li bil-miktub imma jekk m'għandix bil-miktub, mhux ħanodda, mhux hekk. U bil-miktub iridu jispjegaw għalfejn mbagħad, mbagħad għandek rekord tisti tira bil-miktub inti. Ħalli għandek bil-miktub ħalli tista'. So important ma tismana jekk tiġu bullied out of a certain job. Taħtu ħalkom, jitolbu dik il-ħaġa bil-miktub. Jekk mhix bil-miktub, ma toċ. Ma toċ, ma teżistix. Opinjoni interessanti, ma toċ. Ħallek għandhom il-bajt, keċċuk telefoni, keċċuk ukoll bil-miktub, ħalli nintib dik l-email. Fuq email għandek id-data, meta u dik l-email tista' turija minn il-ħajja tagħna, pereżempju aħna rinna familja bejnietna li nrabbu tfal nibgħathom skola dik kollox li jiġri, fl-istess nikkreaw ix-xogħol. U s-soltu it's either or. Ma aħna le, aħna rridu kollox. U intom it-tnej freelance qegħdin. It-tnej freelance. So you're very free. Yes, and very lance. Ma dejjem kienet dik li nejnu xuxin bħal speċi li t-tfal mhux bħal speċi jinnaħdem u jtu ħsibhom. Skont għall-ewwel ftit xhur iva meta twildu qed ikun l-talent imwaħlem. Anke sakemm naħseb sakemm tidra s-sistema u it's a learning curve. But he was very hands-on. Imma hands-on ħafna pożizzjoni niġbihom kont ġew ħafna drabi kont sakemm kollha proġetti anke nagħdu shifts li kollha tagħmel dis-sena pereżempju 2024 l-ewwel 3 xhur Anġel kellha xi 3 plays ġo xuxin. Allura dar insajjar ma' homework u hekk ndur għalihom u nieħu pjaċir ħafna. Mbagħad impartu skont il-proġetti bħal speċi. Kemm inti missek? Go. Għandek idea? Mela diġà. Lil-mara ħassaqsi. Dina heavier ġajna. Għazel inti, I'm trying. My next one will be naughty now. Għax issa tajt waħda xej filos, issa go for it. Naħamalla di. Ma tantx kelli noti jien. Naħamalla. Naqaf jakki. Dikax qasmitom ebda. Ħansaqsi. Ħanibda nsaqsi lil-Carlos. Thank you. Thank you, Malcolm. Good to have you here. Ġili bat fil-fatt. Li qabduk. Mhux mill-pulizija. With your pants down. Okay. Not that I know of, never, no. Good boy. Never. No? Always do it discreetly. No, not discreetly. I do it where they're sure that they won't catch you. Isma, ħanuħu l-mozzarella u resaq mill-qoddini. Malcolm erġa' għadha fejk. Ġili insertajt karozza tal-pulizija nara ġejja, tajt u tinduna. U le, ma għat. U tajt id-dakja. Oħtok jew Fid-darek. Oħtok jew il-parents. No, never. Intom qabattu. Ġili kanna nsuqu. Le, dik anka jien. Ġili kanna nabtu fil-driver ġinu suqu le. Imma mux kanna zaħar. Imma xeqbattu, imma jew għax. Le. Kun ġiġaħan viċin ħafna. Jina naħta raħġej. U ġili. Le. Iktar. Ma tantx jinsa jisu. Meta bis-l-40 bdejt tinsa ħafna. ħafna, jina qed noqrob għal 50 ta' ġifieri. Mela. Xarri ħorna la 49. Wow. Okay, well done. Look at how young she looks, madam. Bravo. She looks like the youngest one on the table. Yes, it's true. Vera, you look like the youngest one. Imma kif għatlek, she has this childlike energy. Tagħmel xi ħaġa ma. U tnejdlek. Tagħmel jew le? Le, ma tagħmelx. Tagħmel moisturizer. Moisturizer ma tagħmelx Botox u Botox. Jien nagħmel. Ħafna. Jien nagħmel hawn. And that's the best thing. Għalissa għandi bżonn. Vera. Prevention. No, x'importan jagħmel li. Jien nafx narhom dawk. Inti toġbok joġbuki. Jiena toġob ara, I love life. And the longer I live it. The better. Allora dawet juru, isma ġbin, dawk kollha tiegħi. Kollha wurittom jiena dawk tiegħi. Ma ta' kont żgħira li nanna kont noqgħod noddomlak il-wannijiet, dak hekk kienu jkunu. Illa jisa. Nagħmel krimu, nipprova niekol kemm jista' jkun. Sorry, Healthy. Ġifieri daqshekk. Kif tikol healthy ma tkun sokkor pereżempju? Uġma jekk kolli aptit, anke li lek nikol. Jiena ma daqqa nisfen, jekk ikolli aptit, hekk dak nikol. Kif nintela nieqaf imma. U kemm jista' jkun ma jkollx tard. Naħseb dik l-iktar waħda. Strict li għandi, għax ma nkunx iżda norqod ta' ġifieri. Yes. Anke restauranti wara
Wara 8 diffiċli. Ma tantx. Lejn niprofa ma nikolx tard, sirt. Issa niprofa ma nikolx tard. Ma norqodx. Għax ma tħallikx torqod. Eżatt. Inti missek sabiħa. Jien bil-ħaq, yes. Sa x'nagħmel waħda taħraq, waħda. Fidej. Waħda taħraq. Fidej, għażel inti. Ma ħadmitx. Għażel inti, għażel inti. Ġifir fl-opinjoni tiegħek. So. Il-mħassaqsi. Għasna fil-min. Il-Carlos għalija. Il-Carlos. Niprufa. Suppost li l-ek saqsi ta' di. Għala, suppost li. Għaxin ġa saqsi li Malcolm. Faqqa, ta' tiġ kas. Il-mentit. Ma kont għan saqsi li. Tista' saqsi li il-Malcolm ukoll. Saqsi. Jekk għandkom misteru, saqsi il-Malcolm. Niprufa saqsi il-Malcolm. Ma nafx kemm tagħmel sens, imma insomma, is a person who is unfaithful a bad person, or is there something missing in the relationship? Okay, tibba jew Melanie Kelly. kitbiti. Melek xaħat jaqliba, huwa persuna, u essenzjalment persuna ħażina, jew hemm xi ħaġa nieqsa fir-relazzjoni. Ekku, domanda profonda dik. We're putting you. Hemm xi ħaġa nieqsa żgur fir-relazzjoni. Jiena hemm xi ħaġa ħażina fir-relazzjoni. Nieqsa mhux bil-fors. Jista' jkun persuna narċisista. Jiena jista' jkun ukoll. Jiena l-valur tiegħi jekk għandek problema fir-relazzjoni, tħassar relazzjoni u mbagħad tagħmel li trid. Ma naqbel maħħajjen li jew jekk vera titħoss il-bżonn li kollok avventura ma xi ħadd ieħor, laqas tiddiskutiha mal-partner, forsi kollok forsi tiftħu xi ħaġa open relationship. Jiena l-gideb lar mhux il-gideb lar. Dik li inti li ċaħat qalibilek li il-partner tiegħek għandu segret ma xi ħadd ieħor. Dik problema. You're not into it. Jekk mhux lat, għax jisek jekk titkellmu fuq, għaddi bażaġur inna, forsi hemm il-ħabbi dak nara tradiment. Il-gidba 100%. Il-gider, għax titkellmu fuq xi ħaġa, titkellmu l-birthday party ta' moppel speċi u taf li għaddejjin. Dik nara naqa. Le, anke li tat priorità l-ħaddieħor fuqek. Għax qed tiftihem ma' ħaddieħor Ma wara dik darek. qed jgħid, għax qed jgħid illi jekk ikollok xi ħaġa sigriet. Naqbel ma' jiena dik anke jimpħalet. Xaħat li gidiblek li jew xab xaħtiħor li mux parti minn relazzjoni, li jaf xaħġa dwar relazzjoni tijek li inta stafa pażbel. Eżatt. Dik nara naqaj. ċivjek għandek problem f'relazzjoni, tkellima, jew more counseling, jew tkellima, jew Call it a day. Jew call it a day, pażbel. Nsaqsi xi ħaġa. Mux kħat kun jista. Diki. Hemm ikun per U mhux kulħadd naħseb ikun irid. Għandu dar pal speċi, għandu loan, mux kulħadd kun jista. Ġifieri dik nifhimha. Ġifieri sta jkun. Ma naħsibx li kulħadd kif tħalt fiha din. Strina tifhimha. Ma naħsibx li bad person. Hemm każijiet fej xi ħadd ikollu dik il- Xi ħaġa sejra żmerġ hemm. Nimmaġina. Issa, jew communication barrier or m'hemmx rispett biżejjed, xi ħaġa hemm ħażin. Nuqqas ta' avventura, nuqqas ta' eċitament, nuqqas ta' attenzjoni, Per eżempju għandek affezzjoni. situazzjoni fejn everything is right but the sex doesn't really work. Mhux xorta problema. That's what you have to do. U hemm llum il-ġurnata hemm aktar Hemm x'tagħmel x'tagħmel. speċi għaw x'tagħmel. Hemm therapy just for sex. Jekk irrieda li l-koppja tirnexxi, flimkien. ħajaħdmu għaliha. Eżatt. Għandi domanda ma jena. Fajjar. Domanda li ovvjament intom għandkom 24 years wara darkom, allura għalija it's like something very incredible, you know? I'm mux incredible, no, but it's not admirable. It is admirable for sure. Admirable, It's a you know? It's beautiful, really amazing. beautiful It's something I long for. Imma meta tiġi għal per eżempju boundaries. Per eżempju, hemm regoli fir-relazzjoni tipo di tista' ssir ma di le fis-sens ta' sirt naf il-xaħati, u qed inkellmu fuq Facebook, and he's just a friend. Speċa, hemm boundaries that you set like isma' ma mhux tkellmu kuljum. Ekku. I think f'dak il-każ Relazzjoni għad differenti. Immintom, how do you set the boundaries? Sissa, għad ma ħassejna bżonn li nagħmlu boundaries ma. Kienet vera sempliċi. Ma nix dik il-ħeġġa li nibqa' nitkellmu persuna waħda for long. Ġili, taqwa xi ħadd
Kollha connection magħhom. U fit-teatru niltaqa' ma' ħafna nies. Mhux hekk. Plus ikollok xeni li jkunu intimi. Eżatt, How do you eżatt, handle eżatt. those? Dik l-ewwel ħaġa li tkellimna fuqha. Mhux intom it-tnejn mdaħħal Yes, yes. fit-teatru. So dik l-ewwel ħaġa li ftemna. If you can't get over, if you can't deal with that, Ma dik qatt ma Eżatt, Qatt ma kienet Le. issue xejn. Dur ma zero. terx ma ta' tara No, no, Ma anzi, nimmaġinax, bu. jekk nista' niddereġi what I think should would look Immaġina li better. nejra no, no. l-Anġel laqqas ta' għax tant dan nafa li parti minni bħal speċi li għalija l-fat li t-preferi xaħatiħor hija inconceivable bħal speċi. You feel so safe li lek trit. Tant għanna Same thinkers. investit u koll Ja, u koll. fil-relazzjoni, għanna tfal, Imma aħna bdejna għanna ħafna. xol, mux tfal bis, anka plays li ħna fil-mkien bħal speċi li huma mux tfal, imma bħal speċi Bħal din bl-aħħar play ktibnija Proġetti. Dili Repet Brighton, And a home as well. Tiktibnija fil-imkien. Ġifiri għas nistan immaġina. Dwar xi ħaġa li ġralna. So it's very personal. Allora tikber Dwar fiex. flimkien. Aħna konna tlifna l-ewwel baby korriment. Fuq hekk imma mbagħad Il-play fuq għamilna hekk. riċerka fuq stillbirth li hija traġedja kbira għal ġenituri. Imma li qed ngħid meta inti bnejt sot fuq il-komunikazzjoni għax inti ħajjiġri minn kollox fil-ħajja, minn Yes. kollox. Imma jekk inti għandek ħila titkellimhom the uncomfortable, difficult conversations, then there is a light at the end of the tunnel. Ħajkun hemm tunnel, imma taf li ħataslu fil Yes, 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 yes. Għax intom is-sissin ta'kom bnejtuhom fuq il-konverzazzjoni li Mhux hekk. kellkom. U meta Yes. tawa xi ħaġa ġdid li jiġbdek lejhom affarijiet li jkollkom in common, forsi tħobbu l-istess mużika, tħobbu l-istess affarijiet. Jew l-istess mod ta' taħsib, per eżempju. It's interesting, it's new. Ma nistax immaġina ġati kollu aktar in common manġel milli għandi jien. Għax jien anka bħarsa naf li ħandaħħaqa pażi, naf xi ħaġa li that's so anka sweet. ħoss ħajtella dal-memorja jew hekk. Tant insan Tant għandkom affarijiet flimkien. Tant għandna history bħal speċi. Allura history tajba, mhux history bħal speċi fejn dejjem qed iġġemma reservations. Allura inti speċa tagħti valur. You dealt with it Dal-group. U int għandek dak il-valur li qed tajt isma' jiena ma rridx nitlef dal-valur li għandi, I have to respect it. Għana u koll napprezzaw dak li għanna, paċi maħni ġak it-tip ta' nis li t-ġbar ċaċa ġdida. Għax ta' anke ġili kollok partnerek maħom 8 sin, whatever. U tom idkom 24 years. Tejt palissa dejn a rough patch. U tajma xaħti ħor tejt ma di vera. But you know Ma this tejt jek nispiċċa nħassa minn ma li għandi nibda ma di. Nejt 10 sin oħra ħankun għar pa' speċi. Ħankun l-istess darba konna fiħen. Mux ħanejt minnu. Ma konna naħdmu fl-imkien. U konna fil-mara kien jaqli vjena da. U kellu il-mara ċemplitlu l-uffiċju. U inti taf tiġġali għal-bila. ċemplitlu kif qabel il-telefon. Ikellima jek. Hello. Oh. Ija. All right. Ija. Okay. Okay. Ciao. U għata. U baftit wara, ilu jgħalli bila xie 3 snin kien, ma jgħalli bil-mistress. L-istess waħda. L-istess. Il-marra. Kellu għandu għarusa ilu waħħazewni. Baċċem titlu dik. Kif għabada? Oh, għajli. Ija. What's the point? X'kienu l-punt? Save energy, bro. Double the hassle. Double the hassle. Għalbu għek l-istess. Flok tuħud paċenza b'waħda tuħud b'tnejn. Ġivi t-tibat l-ewel ftit xhur ħajkunu kif inti right, Ma tjaddu żmien ma l-istess. Tfadda l-kallu ta' depressions. Yes. Ġivi dik da. Allura boundaries għatma bħal speċi. Kelkom bżon. U jimma ġdini kolla ħbib irġiel u d-dum tkellem maħħom u għek. U jina u kol. Ma jkollix. Ikolli. Kiġi wara rehearsal nġej tard għax tom nitkellem waħda bħal speċi. Ma tgħaddilix minn moħħi li ngħid. Ma terux xejn. No, għaliex l-ewwel nies jekk qiegħed miegħi għax trid il-bija il-bib ta' fejn. U bada ċertu ammont ta' wkoll ta' Ma dik dejjem hekk kienet ta' ġifieri qatt ma nbidlet. Okay. Jekk Angela kollha tbużu xi ħadd kollha intimacy ma' xi ħadd f'play. Ġili kella jew le. Ġieli mela kemm il-dar. Aw daw kellhom play. U nix nsemmiha vera tajba. L-lum waħda. Nisem komplikata. Il-Heimlich Hustle. Kienu like il-premessa, mux kien premessa gbar, imma
u ma kienu f'relazzjoni u daħlu ġo relazzjoni Davide Tucci. Oh, To spice up To life. spice it up, għax daw ma kienu xjordu fl-imkien. Davide għallu ma jgħana jdilkom jien. And it was so good, vera tħaqt, vera kienet tajba, ġiviri. Ġiviri daħal il-Davide Tucci bejniet, skur ma terx. Tajba, Ma jgħevim? Jekk per eżempju kolla play, fejn kolla intimate scenes ma' xaħat. Mbagħad tiġi d-dar, u mbagħad wara joħorġu fl-imkien, jew xaħat wasal xaħat id-dar u jdumu jpaxxu fil-karozza, dak li jgħidu nejk żejjed. Dik mbagħad differenti. Ma fittix Qatt ma kien hemm dan, le, qatt. Ġifieri bas ġieli kellna. I have my life, xbin, I have my priorities, taħli li xħin. Tant għandna affarijiet biex Oh, iġibla no, affarijiet Imma għandna. għat ma kellek biza li ju jagħmilha dil-ħaġa. No, You've no. full trust, both Jien hands. qatt ma tajtek imma raġuni. L-ewwel nies kien hemm trust minn dejjem. Jiena dem 100% trust, u mbagħad jekk ix-xellifa ħadd inżel. Ma mhux date minn zero and you build the trust. Sejt minn 100 u jekk ix-xellif għat dan. Jiena tant aħna focused fuq xogħolna, passi tant aħna mhux ambitious ta' The passion, no, passionate is the word, passionate. Kif naħdem jiena wkoll nejk żejjed anke per eżempju meta dirigi play, qatt ma nkun waħdi Ma mara. Ma mara. Anke jekk ġiet għandna play u għandi bżonn nagħmel one-on-one ma' triċi jew You're respectful. jistenna tiġi ħadd ieħor. Iġi Strazzi, it's amazing. Mux għax balafda xil nifsi, ma rridx kun pozizjoni 10 sin oħra fej waħda tgħid dak darba taf x'għamilni. Yes. Qatt ma fl-imkien. Dejjem kien hemm shoot. Anki li xi ħadd ma jkunx xi ħadd jinnaf xi jgħaddi minn xi ħaġa. U anke looks more respectful on the relationship. Qatt mhux ħan wassaġġat ħaġa, mbagħad naddel jmiss għax jiena affaxxinata, I mean 24 years and you look so strong. Thank God. Yeah, Bravi. thank God, and it's You're very lucky. admirable, and Very it's lucky. amazing. You're not lucky, you worked for it and it shows. Yes, and it's what everyone, not just worked for it, naħseb, you are a match. I think so. But you still have to work for it. Yes, 24 years, you can be a match as all Imma you jiena want. dik li But you have to tinsaqsi work hija for it. naturali jew ma affarijiet li huma intrinsiċi jew pereżempju. Pereżempju social media. Jien naf tagħmel like fuq ritratt ta' ġuvni gustus. I mean, jekku sabi, I'm an artist. I like Ġifieri jekk beauty. ikun hemm xi ħadd b'sidru Yes, barra u jidher tajjeb pereżempju. Mhux għax ħaqgħod Xi Davide Tucci. David, tuġġi wiċċu ma nafx xamillu Facebook hija. Oh my God, how funny. Le, ismani, jiena, I love beauty. Issa jekk mara, raġel, any gender, any species, any landscape, anything Yes, is yes, beauty. So I will like it. Issa jekk namil emoticon, yo heart, yo But it's fine. impinġija. You don't feel threatened. Jien per eżempju, dal-aħħar bdejn nippreżenta shows tal-burlesk. Mhux hekk. Following fil-Instagram. Burlesque kulħadd tipo. Mhux hekk, mhux hekk. Allora ħares noqgħod fil-Instagram, ngħidha I like them, mbagħad tkun backstage, t-preżentajt waħda, kif spiċċat iż-żifna tkun Burlesque kollha bil. kważi kollha rwina. Tissils U u- bat jiġu jaraw li jmiss bħal speċi kun, imma mhix qatt ma kellha bħal speċi, imma moħħi ma jaħdimx. U inti li Yes, jkun eżatt, qed tippreżenta daw in-nisa li jkrilek. No, No, għax, I know what he's doing. It's a job. Taf I in-nies know li kun what they're magħhom. doing. Dik It's tgħin an- ukoll li nafu Jiena n-nies. naf. It's good. Għax mhux qiegħed ma' dawk. Għandajn- Qiegħed taf l-ismijiet tagħhom taf il- Għax you're in the same world. That's all. Għandajn hija ħabiba tiegħi, Yes, nitkellmu flimkien fuq filosofija, fuq x'nistan it-tfal inħajjerhom jaqraw. All the subjects in the world, jekk għandna play tiġi tara, jiena mur nara il-burlesk tagħha, mur nara l-Malcolm jippreżentom. Imma it's not something to take for granted, eh? I don't take Like anything you for guys granted. should like grateful Immorru nalmu ta' for what you kana. have. Vera, ta' That kana. would be interesting. That would Malcolm be Angel, an għal interesting takana, lesson. jekk joġobkom. That would be an interesting Oh lesson. my God. Mela, Ħanedlek, imma it comes from communication and trust. Yeah. U Trust. paċenzja. Xorta jrid U ikollok. għandna nsibu ġuxin attractive ħafna. Oh, Yes, sexy. that's important. That's very Għanbiddel il-domanda. I think Għanbiddel it's very il-domanda. sexy. Kon san sassi Yes, xaħġa, that's very good. That's very good. Għambattun il-flowar. Saħan sassi kek allura. Ejja, sassi, Relazzjoni romantika tista' taħdem minn sess tajjeb. I don't think so, but maybe.
Jina għatma esperienza ġifi għandi xinteja. I think... Kem mint ħelwan. Ma vera. Jina fan ta' dil-koppja minn durajtom fuq dak id-dance floor, għaddaw it-nej, they are vera. Dil-play li kena ħajmlek ħasil esperienza mux esplorajna dak li kollok kopja miż-żewġa li ħobbu l-xuxin imma sexually għax il-raġel għandu fobja mill-vagina. Kemm kienet tajba. Le, ma mhux hekk biss, ir-raġel kellu fobja mill-vaginas. U l-mara kienet miż-żewġa le kif kienet il-ħob. Lil-boyfriend tiegħu. Ekku. I was married to his boyfriend. Ekku, il-karattru, ekku. U miet. Mbagħad we love Le, inti kont oħt il-boyfriend tiegħi. Oh my God. Eżatt. Kienet oħt il-boyfriend. Il-boyfriend damit, allora l-oħt. U Malcolm ġew flimkien biex għax they were mourning the boyfriend. Ekku, ħaġa. Allora mhux se jorqos magħha u ma jħobbx Kont il-vagina. affaxxinat minn koppji li naraw, koppji fej kollok koppja fej. Mixed orientation. Wieħed tkun klarament gay. Imma jkunu ilhom għaw koppji Malta, ilhom flimkien 20 snin. Imma ħaġa jkun gay. Imma jaħdem. They somehow function. Għax companionship U u. mux bħal speċi, jihdu xsib xuxin bħal speċi. Dik affaxxina, jina different expressions of love. Yes. Affaxxinawni. Għanki ma koppja asja fu jitkellmu l-istess lingwa. Ispanjola, jew minn Ċile jek, u minn xi Balkan country jek, minn Serbia, u jitkellmu għax xi Ingliż imfarrak. Bil-klim mill-lingwi tagħhom. Imma jiftehmu. Dak jaffaxxinawni jekk l-imħabba tkun espressjoni motivor. U ġifieri nimmaġna li l-imħabba mingħajr sexual attraction tista' taħdem, ma mhix kien li nesperjenza. Eżatt. It's a big dimension missing, I think. Nimmaġna meta jkollhom sexual attraction ukoll, meta jkunx hemm jista' jkun hemm fil-history tagħhom forsi jkun hemm xi abbuż fil-history jew xi ħaġa fejn dawn mhux bil-fors ma jkunux iridu. Mhux bil-fors. Ma nafx, Jiena naħseb intom iltqajtu like you met your match. Kultant iltaqa' ma' xi ħadd u sexually ma tkunx taqbel. Eżatt. Ma jfissirx li tkun trauma, eccetera. Like what attracts me is not what attracts that person. It doesn't work. It can happen. If it doesn't work for me, it doesn't mean it doesn't exist. Yeah, 100%. So it should be allowed because it is Yes. a reality. I guess every case is unto itself. U jinnaqbel ma' Malcolm. And live and let live. Mhux hekk. And the different forms of expression of That's a very good point, how you express love. Expressions of love is always love. Yes. Karla tinti. Jien misni? Iva, Ġija. Naqilbu għal-Malti ġifiri. All right, ċetta. Iktbinna fuq YouTube. Aħna Malti tkellmu bil-Malti, iktbinna ċetta. L-ewwel waħda l-mistaqsejta inti għaj. Enough. Lilek jew il-Malcolm? Mux xarta tfaħħa Ma nistaqsija lilek. Ija, Parir li kieku tagħti lilek innifsek żgħira. Min qala Li li? qala Clara Farrugia. Clara. Yes. Tinkwetax daqsek, oh my god, naħseb di jgħidu ħafna ma. Jina bnidma li minn dejjem kont anzjuża. Fuq xi tinkweta, per eżempju? That I am not good enough. All the time. I'm not good enough. Viva. Jina gbirt rabbewni ħares li minn uħjar minnek. And I think li dik titfaw pressure fuq it-tfal. Għax ġifri ta' għatmu sa' tasal, għax dejjem hemm xi ħadd aħjar minnek, u jekk int l-aħjar fid-dinja at this second, sekond oħra jiġi xi ħadd. Naqri żgħar u naqra aħjar. So why? Jiena I now enjoy the journey. Yes. And finally I am happy being me. So jekk nista' Kemm domt biex tasal għalija? Għandi 49, jien naf sal-bieraħ. No, anka therapy kelli mur biex Jien therapy nara xi ħaġa essenzjali. Importanti ħafna, terapija importanti. Vera, nissuġġerixxi. Biex taċċetta lilek innifsek. Taċċetta? Mhux biss. Madonna kemm ikel dik il-kelma. Vera li tesplora, aħna vera. Le. Nista' ħaġa ma. Tesplora li innifsek, okay, that's another way of putting it. Aħna dak li għandna ġofina, id-dinja ta' ġofina. Ma tistax tesplora u tkun happy bik innifsek without acceptance. Acceptance is, I think, the most important thing. So taċċetta bil-Inglis. Acceptance bil-Inglis. Nista'lek għalix ma tuġobnix naċċetta. Għax inti stramba. U koll. Imma jiena għasek mort Portugal, u għacċettajtu. Fimt? Jien iktar mort Portugal u affaxxinajt ruħi, jien ngħid mur it-terapi. Ħat affaxxina ruħek. Kemm int persuna komplessa, fluġieħ ukoll. Ma jiena mhux hekk qed ngħidlek. Dan ħana sal-aħħar.
Idħol ġo fik, wara kif luġiġ. Carlos, Mux taċċetta ċiċċelebra. tiċċelebra. That's a beauty. Idħol ġo fik. Egg different. Positive. Esplora l-lek dal-imbita. Dal-imbit. Tajjeb dal-imbit. Esplora l-lek Ismani, jena meta għaddu mill-luġieħ, luġieħ mux faċli. Luġieħ mux faċli. Imma anka f'dak hemm xisib u hemm miżbuħija u like fl-affarijiet li inti fil-fatt tara korroħ fuq hekk innifsek ma' affarijiet li titesplora. Tara minn fejn jiġu taffaxxina ruħek bihom. Mhux taċċettom. Taċċettom isek tajt dak hemm issa. Nitqanna bihom bil-Malti. Dak hemm issa naċċettaw minn aħna. Le, jien inħobb minn jien. Inħobb minn int. U fejn tidħol il-happiness Jien il-ferħ. naħseb għandna bżonn l-esploraw iktar di. Fejn tidħol il-ferħ mhux kulħadd għandu, imma mhux tgħid ħankun ferħan meta jiġri hekk. Tkun ferħan issa. Issa. Għax jiġri xiġri qatt ma ħankun biżejjed. Mela, ħansaqsi mistoqsija nerġgħu. Ej. Mela, sewwa, you want a Ferrari. And you drive, I don't know. A carro. A normal car, ha. Like, you know, pero jien naċċetta li dik il-karozzija tiegħi u nħobba. So I accept my life as is and that's why I'm happy. Cool. Because if you don't accept it, Yes. no matter what you Ma exploring, Imma you can't accept, you won't be happy. All right, fine. Use more positive words. Okay, all right. I happily accept. So jiena naħseb li l-nifsi meta kon daqs nitfa u naħseb li I was really bullied. Yes, very, L-iskola? very much. Okay. Kont nwaħħal. Physically u bil-kliem? No, physically ma tantx, no. Psychologically. Kif, per Yes, eżempju? yes. Ma jelabux bi miegħek, ma jitħallu bi. Jitkellmu wara darek, those. Ma wara darek ma sfaċċat. Eżatt, le, wara darek, wara darek. Kien aktar innoċenti vera, Angel. Yes. Istra ma nistax nimmaġina Yes, kielek daqs kemm inti lively. I think kont nużab biex inferraħ li l-nifsi ta' madwari u jaċċettawni. Nħin kon fittex li jaċċettawni. U issa tal-li niġina u ħafna. Forget it. I think that's the best thing about growing older. Iwa, ħafna. You don't give up anymore. I've enjoyed the I love 30s it. more than my 20s, the 40s more than my 30s. I'm looking forward to my 50s. Ma let me tell you of now, 50s are even better. I think so. I used to say, oh my Fadallix God, I'm nistenna turning 4 snin 50. oħra. Until I turned Le, 50. ma, And then I was like, wow, I like this. Indaqsi u Daqsek 46, 45. 45, daqsek. 79, no. Alek, so dik Mela. li Dak knajt int kont talaq ftit qabel, Tajjeb. kont talaq ftit qabli. January jena. Jekku jiena Oktober. Mela Malcolm, ħatajt domanda, għazel iktar wahda tajba l-għandek, għasan Okay. naqtaw għal-break, Alright. u mussan uġbu għalis, ħana uġbu għal Don. Ġibri, make it hot. Oh, guys, we've been please. talking Make so it- much. I don't think Make it hot. we just Make went to it two questions. exciting. Għandi. Mela, ħansaqsi domanda lil Abigail. No way, yeah. Yes! Għaxi jek Yes! Jien Mela. waħed. L-aktar post stramp, strangest place you've ever had sex. Wara l-break, Karta signori, sewda. Revoluzzjoni kbira! Karta sewda wara reklam. Malex, karta sewda. Karta zik. Break. Tobba tal-għajnejn kull-jum għal appuntament ċempel il-Lodis Opticians ta' Nasher Road, San Juan. OK Home, aktar minn 99 siġġu xtażel. Panta Road Lija. okhome.com.mt. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. OnlineIntimates.com. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda.
aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. There's no way in hell. Carlos, Lura mill-kafe. Hello. And Abigail just demolished her mobile, her brand new mobile. Il-powerbank ta' Mirko. U l-powerbank ta' Mirko plus li ċaqmet il-mejda. Ma nafx. Il-mejda ċaqqam ta' il-mejda ma ċaqmitix il-mejda ta' OK Home u soda. Ija, materjal verament tajjeb. Tista' taqab pjano fuq għamaj. Xej, mandek xej. Ejwan, tant Pjano, Jaħdem għadu Mirko l-powerbank. Mela, grazzi l-Ultimate tal-coffee machine u niskarġokom il-kafe. Enjoy coffee, guys. Grazzi n-nokla, d-dizin tal-kards u logo, il-Customize Nation, għall-istampar tal-karti, OK Home għall-lamara u dekorazzjonijiet. Hansa għall-imbit. Yes. This wine is something. Oġobni wis, dan This wine is something. Jena ma provajx Filo labja. rosso. Kif labja? vera tajjeb. Oġbok? Ħafna, iva. Tajjeb. L-aħmar vera fin. Imma dal-aħmar vera ek. Fin. Yes, eżatt. Nice. Mela, you're saying the wrong half, għalli. Għandek raġun, dejt bil-ħazin, ma U importanti. għal-darba Abigail għamlet zbal u di mux ħanaqtawa zgur. Precious. Ma ġara xejn. Meta nagħmel zbal jiena ma taqtaħiex. Għandi idea tajba li, Carlos. Għal-ħalek. Li tal-ħalek. Toġbok bħala idea. Ux vera. Toġbok ħenżob. T-shirt. Carlos vera ja t-shirt. Ejja, thank you guys. Xortan hobbok. Kompli. Crop top namlu. Ikun sex. Naċċettawa crop top naċċettawa. CMYK għal-PVC Boards, we love you, Josef. Fjord Vita għal-Platters u kol daħantina l-lum. U online intimates.com għal-prodotti li ħantukom fl-ħar, ħantukom xie prodotti. Kem titlu online intimates.com. Dak fidej Malcolm. Daħlu l-code take two ħalli kolkom 10% discount. Ħajkaxkar kull mem. L-ħar ħagġa, U l-numri dun il-qaw sponsor ġdid maħna. Stenna. Le, mux issa nilqaw, ma nilqawx dal-issa. L-unika ħagġa li ħanajt issa qabel ma nirrispondi fejn kien l-iktar post-Trump li għamilt is-sess. Jew nħu karta sewda waħda minnhom Le, jirrispondi ta' huwa li delwaqt ħajkonna l-stand-up comedy show ta' Meċi San Sultana. Yes. 21, 22, 23 ta' frar, nisperġiton ta' id-date. Bħalissa nikbu l-skript u Le, mux għad nikbu l-skript. Da rekordja tabel, Karla. Tleġima toħra, għadin rehearsing. Tleġima toħra għadna nikbu l-skript. Ma tixwis. You know the feeling. You know the Too much, Ma too well, tixwis. no. Narawkom hemm. We are touching up the script. L-aħħar il-tokki. L-ħar il-tokki, guys. Ok, mela, l-iktar post-Trump li jena għamilt is-sess kien ma. Memories. Għandit negra. Le, ma nasib issa kien żviluppi ħafna iktar dal-aħħar, x'inti Xiex. għamilt għandek kreazzjoni ġdida u Ma samot xorta, l-Amerika. le, ma minna Ma milx li xejn per esempio stram. sess fuq Le. l-Empire State Building Le. jew. Ma nafx. And Wisbart. Le, xej stram. Ok. Xej stram di relazzjoni. Le, xej għaduk xej kollox la vanilla. Ok. Le, mux vanilla, ma Ok. tnix muħdu pieċir nek nirriskja barra. Le, ma dekx, ok. Mela fejn u l-iktar post-Trump li għatta milt is-sess Abigail Mallija. Għansemmu għaz minnom tajjeb. Le, għana għanna l-iktar post-Trump, mux għed Le, kien hemm. Krem goċ. Kidem diversi stramberiji u fost Ma jena stramberiji. l-ikbar wahda rridin kunna. Ma le, għandi l-ikbar wahda, mus nsemmi l-ikbar wahda, nsemmi oħra. Alright, issa tqanna bijax dik ġeja, minut li tot tiffitta. Kien kemuna fuq blata. Binar. U kien għaddin id-dajes. Kont par Reġina, eh? Fuq blata zaħira, fil-blata zaħira tlajna fuqa. Little Mermaid. Ekkod zanajt, jina sepet, she's confusing, Little Mermaid. Jaw rajt il-film u ħlom dbija di. Blata kemuna. Blata kemuna. Oġbitek? Imma kienet hekk ix-xewwek. Blata kemuna. Kienet skomda u ma fil-bidu Ma fej kienet, zon sekonda, fej kienet Il-blata dil-blata. kien f'nofs il-bahar. Ej, ma, sorry. Ġifir biex tasala li. Fl-imparti ta' kemuna kienet, Ma bej, taħarx, fuq il-Blue Lagoon, lem, mhux law, il-Blue law, Lagoon. lem. Blue Lagoon ikun għafna nies. Eżatt. Bit-turisti xorbu bil-coconut. Għandi bżonna għakafe. Le, konna l-bot minn nies, imma tad-dajes setaw jaraw. Yes. Xaħat djar ma' lectures. Eżatt. Le, konna l-bot Well done, well done, well done. Exciting. Nice Ma place. nix idea ta' sena skienet. Sena. Lima Bejwet epoka tu, deċen. 20 sena ilu ta' 20 sen ilu. Ija,
allura. 20 sena ilu. No, mela. Okay. Imma daw l-affarijiet. Mal-barrani, Carlos, mal-barrani. Sorry, but the next question is obvious. Li mu jieħed? Għax kella ħafna barrani, peta li mal-barra, kella minn kollox So what? Mal-Lebanese, Ma dak. United Nations Ambassador, okay? The end. Eżatt, xittajt. Qed naħdem mal-paċi fid-dinja. Goodwill Ambassador. There. Jek tibda taħdim għal-paċi fid-dinja, un bat taqsimilhom qalbhom titlaqgħu u tinsi għal-paċi. U tibda gwerra. Ma dik Kontx post Trump. Sal-karozza nizzon. Sal-karozza. Xina naqaffassi. Ma t-lekx li jena. Jinsir faċli. Ejtik manda, ejtik manda. Għamna postijiet stram. Pajizi ġili morra, pajizi kemm maħobbu. So biex, you know. Every country, yes. Għadda tista tkun aktar avventura. To punctuate the visit. That's nice. Biex iżżid mal-ħwawar. Eżatt, mal-avventura, mal-memori. Tajjeb. Jien, li somma namlu wahda ek naqra profonda. Tlaqna. Carlos, lilek. What is the meaning of life? You're serious, right? Andrew, yes, I am. Andrew da, ta' Travelers. Andrew Vella. Jena għatta kemm il-darba what the meaning of life is. Nażon fil-qosor. To me, is the ability to experience everything, to learn, keep learning, appreciate, be grateful, and just illum ikolli ngħid, I think, enjoy the fact that you are so privileged to be here with all the Nista' ngħid jien ukoll. The incredible things. Yes. And usually I say that the meaning of life is to learn through pain, and through pain you transform it into love. And yes, that I do believe. That's what I usually say. But recently I decided to celebrate life rather than focus on the pain and what's coming eventually. Just live day by day to the top of my capabilities. You know, give it all I have. Għaxa titkellem b'Ingliż? L-ostra. I live every day to the top of my capabilities and just be grateful and be grateful, man. Kongrat u kongrat. Eżatt. Jiena l-ikbar waħda issa reċenti meta mit il-kelb. Jiena meta mit il-kelb. Carlos qatt ma rajtu hekk. Jiena għalija I never experienced anything like it. Għandek raġun. I thought I was above certain things, that I could handle certain things. Imma when I looked him in the eyes for the last time, I swear to God, that was the most painful, and it taught me the biggest lesson of my life. And it taught me to live. Life is now, celebrate life, and be fucking grateful. Vera, kelb taħ l-ikbar regali. U għalek ma rridx ngħid kif ngħid is-soltu li it's all about learning through pain and growing through pain. Because it's true, it's true. But fl-aħħar mill-aħħar. Imma mhux hekk għamilt. Yes, exactly. Through pain you grow and be grateful. Imma li jtajtak rigal. Li jtajtak l-ikbar rigal f'ħajti. Jiena naħseb ukoll. L-lum naħseb li ukoll learning to let go. Because our journey here on this earth is letting go. Yes. Letting go. All the time. All the time. All the time. You let letting go of of your mother till letting go of your of yourself. last breath. Of yourself. It's a journey of letting go. U iżjed ma tintrabat ma affarijiet tad-dinja. Iżjed falli. Tittaqqal l-isfel, literalment. Tfalli. Jiena nemmen li għalhekk qegħdin aħna. Biex ħanerġa' ngħidilkom naċċettaw. Taċċetta l-ħajja, ma taċċetta li l-ekin nifsek ma toġobnix. Taċċetta kollox, Abigail. And be happy with what you have, where you are. Lilek! Ma nistax naċċetta kwent li għawed, Carlos. Ma nistax naċċettak. On that note. L-iskop ta' ħajti li n-talem naċċetta lilek, Carlos. Anyway. And on that note, we're going to the next question. Inti meta l-flight? Mela, Angela. Jiena, ok. Go. Fajjar. Xtibza l-iktar li titlef? Oh, l-lidi għalta qalbi. Dika hija l-ikbar biża kbira li għandi. Ara, l-immut jien
mhix biża xejn, zero. Laqas jaħtħallihom imma li nħallihom waħedhom u ma nrabbihomx iwa. Mhux il-bewt imbeżżan li jitrabbew minn ajri. Imqarsa ma jsibu saqajhom. Imma naħseb fuq dik li nitlef lilhom. Anka jnejja u kollox. Ma lilhom dik hija. U tgħixha dik il-biża jew le? Ġifri tinkwieta. Of course tinkwieta, tinkwieta kuljum, imma taffetwa tipo żommhom ġobozza jew le? No, ara, jiena ommi għalmitni li tittafda. Jien nafda relazzjoni u jien nafda l-ulidi. Nallimhom kull ma nista, imma mbagħad waħedhom għax jekk inqedhom f'bozza, la jkunu waħedhom ma jkampawx. Mhux hekk you ruin their experience. Ma jkampawx. U kieku kienu tfajliet l-istess ħanħan, għax jiena tiegħi żewġ subien. Li naħseb li hija demanding ħafna d-dinja għal żewġ subien żgħar. F'liema sens? Kif tħoss taħseb li d-dinja aktar demanding fuq l-irġiel minn fuq Le, laqgħa xejn. Demanding differenti ma demanding. Emotional, tiegħi rabbejnihom emotionally intelligent. Allura ma subien oħra ħajjidru differenti. Tagħna rabbejnihom artistiċi. Għax l-ambjent huwa hekk u għax rawimna l-amor propju, għax huma setgħu jagħmlu li jridu, jekk jogħġobhom science dak jagħmlu, li fettilhom jagħmlu. But they were exposed to art. Imma fil-iskola spikkaw. Għandna ntu ħafna mħabba wkoll, għandhom dik il-konfidenza li ma susi kellna aħna tagħna tamparhom. Ekku, ġifieri daw. Dik li ngħidu li kif taqbel il-50 ma jimpurtak x'jaħsbu bih. My daughter is like that. My daughter is you empowered them basically. Completely. Iż-żgħir meta mar l-aħħar li kellu live in l-iskola mar bit-teddy bear, ta' 11 sena, bit-teddy bear. U jiena msar nifsaqajja li ħajbu li jaw, għax jiena dik l-esperjenza li għandi, imma uritek u ħallejtu jagħmel li jrid u. Mbagħad sejtu l-għada meta ġilura ġifieri dabla mobile għax aqas mobile ma kon ta' 12 tajnijulu l-mobile. Qedlu kif mort? All right, kellhom teddy bear l-oħrajn, għalli naf jien irqatt. Relax. Completely, 100%. Ġifieri u meta rrid jikteb monologu jitla waħdu, żada misti ma jkellmekx, kitbaw, telaw, auditionja, iżomm il-mike u bżewġ puppets fideh li t-loħra. Stand-up comedy. Stand-up comedy, żewġ minuti waħdu. Imma tħares lejhu tajt did a good job. Ija, mela, le. Imma Tossok proud għetlu għalli ħana stand-up comedy puppet show. Għetlu ħana jnekna. Għalli lilla kollox. Għamellu, u batti mill-ewwel rehearsal u ġina għambikkem għalli għax ma kien kemm ħafna għaddej fil-kamra. Il-mikrofon ma kienx qed jinstema, ma kienx qed jżommu so. U t-teacher tel għalli I regret doing it past speech. Ġina għambikka għalli issa kienet dreading. So he had that kind of thing. Għetlu ma għaflimkien. Għetlu ma telli, ma tijen kif għalli, kif talibni lajnuna, but masterclass. Tal-light l-speaker, għabbatlu mikrofon fil-kamra ta' s-soddatana, pas speech, mikrofon emmek, u għamilna xi 3 kwarti fuq u għaddejn fuq dil-istess ħaġa overall. Kien driljata di il-mikrofon sommu show, nizlu isu star kien imbat ta' performance tajba kien. You coach, you direct. Għandhom il-konferenza, mbagħad il-kbir darba tiftakar kienu ċemplu li mill-iskola fuq il-kbir. Għax ċemplit li il-head naqa preoccupata miskina tħassarta. Għat li għax il-kbir kien għandu kan beda il-senior school, użar kien għandu junior. Użar ma tantx kien jilab ma tfal, allura il-kbir kien jgħat mur fil-bitħa ħdeħ. U ma kien ikun bitħa differenti imma, u kif qabdu sena kien ikun, u kien jgħat jgħaddi mux suppost ikun f'dik il-bitħa, u il-teacher għat li għandha problema bil-kbir, għax Għattilak maħuħ di kienet il-problema. Għax kienet imur mux suppost, għat li kelli namil għalieħ. Għat li għasaw minn tamil tal-lieħ, għat li mux hekk, għat li mbaħt il-break il-lum rajtu, sirt naf li għabad bieċa karta u għamil petition biex ikkaċċuni. Beta jiġbor il-firem. Biex ikkaċċu l-head. Biex ikkaċċu l-head. Those are our children. Da kieku,
Ek I love him. I'm a fan of your child. U kella ħafna firem it-tfal, u bat ħrax mara teachers biex jifirmaw l-umma. Ja, ma nafx. Jifirmaw l-umma. U bat saret ta' fil-ħed. U miski kena għambik ma bħazzeġ ma nafx għatma kella tibet. Eżat, I never. Għax tafala bar mill-ilma jew ħaġek tejt imqar. Petition. Ma petition vera. Demokratika. Sati il-demokratika. Petition biex. So we let them fail. If they ask help, we jump in eagerly or relieved. But I don't mind them failing. Għax jek jitalmu wissa ħjar mill jitalmu. U jagħmlu li jridu pa' speċi anke pa' hemm ċertu conditions, speċi għan ġenri dithom jitalmu strument. Ma jażlu jridu. Allura żara żal il-flute għax vera konvenjenti. Il-kbira żal il-ċello, jidas l-ostra. Kull fejn morru bil-ċello. Ma naħseb kif era boom it-tfal aħna mhux qatt ma kien nħossu li kien huwa jisu dmir, dejjem jisu privileġġ. Yes, I know exactly what you mean. Dejjem nieħdu kost narawhom. Qatt ma niftakar jien kont ġenwinament irrabjat magħhom, qatt ma sfogajt magħhom. Kemm għandkom hekk, kemm għandkom dar sabiħa. Nista' niġi ngħix magħkom. Nista' niġi ngħix. Għandkom kamra żejda. Għandna posters tal-Space tagħna ġibha trabbew il-poster tal-Porn, the musical, u mbagħad ħdejhom, u mbagħad poster waħda. ċina, by the way. U mbagħad skulls għax ħobbu l-Halloween u ġil skulls props, ni atturi ġejju daħlin rehearsals. That's awesome. Dorim dak l-atmosfera. Carlos, inti? Yes. That energy. Kem tażel id-domanda ħanajt, thank you Lord, as opticians għannu ċalijiet. Joġbok. ħafna, vera jixraqlek. Tidder intelligenti. Dejjem tidher intelligenti. Issa tidher naqri. Dejjem kon bil-nuċċali għabiga jew dal-aħħar. 40 something Oh, glasses. don't worry. Country Terrace, sponsor ġit li għandu restaurant Għawdex li kell vera tajjeb. Looking for the ġdaqta nerġaw morri, no Carlos? Ekku. Williams Transport Removals Services, Cheap Trolley. Tell Carlos to say this. Mela, il-lum nishtiqon il-qaw maħna il-William Transport Services, kif ukoll il-Cheap Trolley. So Cheap Trolley, guys, is a website illi tmorru fuqas, what Cheap Trolley, fejintkom tamlu ordni tal-groceries ta'kom, huma għandhom bosta supermarkets fosthom Pavi, Pama, Wanka Greens, u moħrajn, itiklaq u prezz u iġbilek id-dar. Basikament, ix-xirja. Ix-xirja, ġibilek id-dar. Ġibilek id-dar. Ix-xirja. U jista' jkollok għandek il-code, Carlos. How old are you? That was college humor. Meta tagħmel ix-xirja. Meta tagħmel ix-xirja. Issa, meta tagħmel ix-xirja, lew ikteb. Hello, Minji. Oh, Jesus! Oh, crap! Waqajna l-isfel, Meta tagħmel ix-xirja sewwa uża l-code take2 ħalli jkollok discount żgħir ħafna. 2 euro, żgħir ħafna. 2 euro tagħmel fuq l-ewwel xirja. Mhux tajjeb 2 Inti euros. hekk jaqgħu 2 euros. Mhux tajjeb discount. Illum il-ġurnata taf kemm qed imbagħtu 2 euro. Tagħmel differenza. Guys, so take2 kollox żgħir, temna? TAKE-TW kollox żgħir. Kollox żgħir. Biex nibqgħu fit-tema. Nibqgħu fit-tema kollox żgħir. L-aħħar ħaġa qabel Carlos, għażel seta. Għażilta. Alright, l-aħħar ħaġa jekk tridu daw il-karti għandna setti tal xi parties u hekk, ovvjament b'termin aktar hot. U grazzi isma' guys, nixtieqna grazzi l-kull minn ġiew l-uffiċċju jixtri dal-ostra karti. Vera, grazzi, qed niltaqgħu mal-fans. Jekk titlu sibuna naqas trambi qudiem fuq il-laptop għax fil-fatt aħna mhux vera hekk, fehim? Illum ġi fan. Aħna fil-fatt hekk. Kif aħna? Sabiħ. Tipo dem xogħol u dem. Mbagħad ikonna dal-podcast u noħdu għandik in-naqpeċi. Nifsu, mhux hekk. La, aħna vera tu gosta ma tal-podcast. Vera. Because we're meeting. Illum Japan. First of all, we're renewing a lot of old friend palna. Mela. And we just start talking. Illum Japan konta tajċi. Lelen sejta dik. Saqsi domanda Carlos. Times 3. Mela, guys. Il-miħa saqsi. I think I'm going to ask Malcolm. What day in your life would you like to relive? And this is a question from Moira Staffrace. More than what music gives to me. Beautiful artist. Hello ħafna. Yes. Body and soul. Mela. So that will stop Abigail Għax singing. nitfixklu. What day in your life would you like to relive?
Marilli's Il-Marilli. Għandek għazla, jew relive it to change it, or relive it because it was so beautiful. Għandek it-nej li huma Yes. So the choice is yours. Strina. Oh my God, there's so many beautiful days. Vera. Le, ġran sbieħ kienem, mux ħan istanejt meta twilet it-tifel għax għandet nej, ġifi kolli nażil bejnietom. Le, please. Le, please. Le. U trej, ma ħsux kam kun nerġa namilom, Kienu stressanti. Kienu stressanti. Yes, naqbel li kienu stressanti immens. Le, stressanti. Emerġenza t-nejn. Emerġenza? Mela t-nejn emerġenza, mela. Konza nitlifom it-nejn. Mela t-nejn. Wow. Yes. Mela. Imnalla nirringrazzja l-istaff kollu ta' Mater Day, ija. Mela, Kont nitlef lilu, għax kellu incident xar qabel ma Jien kont waqaj, xar qabel ma twilet, kum waqajt minn sellum jiena, għala post-it. Għala cheesecake. Konna ġejna mill-Edinburgh Fringe, għedin poġġi diħat wellet xariħor. Naħseb dik tkun ġurnata li ta' min jibdel. Kont poġġi kollox fuq l-ura fuq il-raf tal-garax. U bat xin nizel minn raf kelli sellum. U sellum waqali. Għed ħanaq bizar, għaskenem sit-pidi, għed passiġi naqbess minn emmek, minn il-garax. Allura poġġejt fuq il-raf, għed ħanaqbess għal-isfen. U bist, u il-ġins għahlu li ma musmar. Weħel. U d-den dil tal-ftit. Kemm indel dil-bizzej biex iġi rasi buċi l-isfen. U bat rip u għajt head first ma konkos. ċfaqċa 5 pidi tiġi, imma l-kustilli ħadu l-għal daqqa, paħ. U bat zoċ kustilli nkissru bid-daqqa. It's not funny, but the way Bid-daqqa xo għajt 5 pidi ma. Għarra, sekku għajt. Imma wiċċi proteġejtu xie kont nkisser da. Dak il-ġmil kollu no. Kien ikisser da. Allura. Vogue moment again. Yes. Allura ġejt fil-kustilli ġejt l-ewwel. Your face is your money, you Mela, know. u zoċ kustilli nkissru. Waħda minnhom daħlet kebab, ġol spleen. Il-milsa. U bat on pal speċi. Oh, U bat lajt fuq qed tistenja tgħaddi. Alla raġel hekk tgħid, Lussi man, Lussi. I feel better. Right. Dak il-lejl kont xogħol qed nistenna naqalbu. Meċek, 4 sigħat wara ġejt jien mix-xogħol għax jiena bqajt naħdem sal-aħħar. Television hekk qiegħek. Daw li jihdu ħafna maternity, jina maternity 0. U għetlu, jek waqajt, mux nġibu ambulanza, and Mr. Hero ma rich. Umbad beda. But you're still in pain right now. Konna niwġuħ, ma kont. Ma kien jaqet jaħseb. Umbad ġera xin beda mboġi bil-wieqfa xin kont upright, bdejt nitlef il-consciousness. Beda jara kollox iswetuni. Consciousness? Kif no bil-edha hekk, minn dudu right. Imma upright, nuħoss il-blackout ġejjin. Umbatet, forget it, jinħan ċempel l-ambulanza u ġejjin issa 8 li trit. L-ambulanza ma sanafx nizdur bil-stretch, battaraċ. Allora poġġoni bil-eda. U għettilom, I'm gonna lose consciousness, u tajtom countdown, 5, 4, 3, 2, għettu għan nitlef il-consciousness, għax kont, ma setax. Ivent konti ninkollot titlef il-consciousness. Meta kont lying down, all right, għax int kont hemorrhaging, so ma konċ naf. Kont li ħafna dem internally. Allura lying down, moħħi Oh my God, Malcolm! No, disaster. Upright, moħħi ma kellux biżejjed dem. Xejn, Allura kont xejn. nitlef il-consciousness. Kont, u bat meta This poġġewni. was a life-threatening situation. Yes. It was a life Bat poġġewni upright biex nisdu nittaraċ. U għettu, I'm gonna lose consciousness, guys. 5, 4, 3, 2, Alla Malcolm. 1, boom, gone. Blezzat Mela, għamilta. bat l-ambulanza ħaduni hemmhekk. Umbat, I'll tell them this part and then... Ma bżajtu ximma guys. Tmin Angel xurt kienet ila, worried, first baby, tmin xurt ila, u da għadu kem ġim minn xar Edinburgh. U jien kelli l-pantomima rehearsals tiddat li ġimgħa toħra l-iskript tal-naqas bdejta ġifieri moħħi kien fil-xejn. Fek konċ! Mela. Ma konċ għat inkwita ta' xa tiġred ġismek. Xej. Kelli wis x'nagħmel. Umbat wasalt jena, I know what you mean. u għallu Too busy to die. Sinjura, Yeah, too busy to care, poġġi yeah. bil-qeda. U kif għallu li sinjura poġġi bil-qeda, ma qasna xħassejt li ma emozjonijiet bdew sejrin. U għallu, ġara xaħġa. u mux hekk, ħanti, l-għanis, ma tistax tiħu xokk, għandek it-tarbija diġa kbira daqsek, għax she or he will feel it and will be traumatized for life. U għallu li faqal milsa, u għettu ma sawx s-sewa. Okay.
Għallu li le, dikka jkollna n-neħuwa għallix kisser kostju. Mandekx pankreas ġifiri. Mux pankreas. So on that Milsa note. xini sekonda. Spleen. Għax bata ġel għallet tabib. Għalbat ċempilt wieħed mill-kas. Kamil ignoranta. Għadli ħajna xullu l-pankreas, għalla minna, bye. ħajna xullu l-pankreas, mela, bazzikament. No, Għax milsa spleen, ma tanċ tintuża kellu, anke tabib għadli ħajkonna ħolek il-milsa. Għadli xini bl-Inglis, għadli spleen. Minni ma nafx, anke l-Wikipedia ta' spleen fija xi daqsi. U Wikipedia pancreas fija ħafna. Anke ek fitxu fuq il-Wikipedia bħalissa spleen ma tantx. Ma tantx. Ma pancreas fija ħafna. Fil-fatt ħadd qatt ma mill pereżempju kanser fil-spleen. Ma tistax tgħid għax minn tixtabi. Insomma, anyway. Ejdilom, u tabiba jena għadli. Mina għal-mela baj, ma fimtix. Sorry? ħatma għal-mela baj. ħatma għal-mela baj xej. Le għaxi kena tabib Max Dingley, gynecologist, li kien għadu. Kien fil-cast tana tal-play li kena Edinburgh, kien għallu porno musical. U għalla kifinu, għallu ħajnaħu il-milsa, għallu they're going to have to take away his spleen. Nux his spleen, his pancreas. Pancreas. Jinħad zbal. U għalla ma qal xej, biex ma jtini xok. Dakin, jieħu. Iffirmali biex nitlaq Edinburgh nid-derriġ, għax kont 7 xhur tqila. Għadda dak ix-xahar. Ġi lura u għetlu jumej wara isma dan. La, da konna nitqomma. La ma mieċ tħaqna. Mux tadda. Mux tadda, ma għatma tħaqda sekk fil-podcast kollu. Tabiba ġid, kem tabiba għatli, konna neħu lek il-milsa. U għettila, in English, what's a milsa? Għatli, it's your spleen. What's a spleen? Għatma missjajt tal-spleen. Għal-min ma jafx l-spleen, jek mor tiġru ħafna ġirja u tħoss isa u ġirja. Stitch. Mux tamel fil-bisem. L-spleen tisaffilek id-dem. Sowa, għalek id-dem tiegħi palissa kollu evil. Evil his blood. L-spleen tisaffilek id-dem. Ġifrin tistax tamel persi mandek xil-milsa. Dak kien hemm żmien fejn kien irid jieħu penicillin twice a day for the rest of his life, then they changed it. He had to take vaccines, very, very powerful. Vaccines biex ma tagħmilx pneumonia u xi because they will kill him instantly. But he Says the guy li daħlet l-kustilja biex kienu erba' sijat internal bleeding u tilef litru dem. We only have 5. Kien żewġ anecdotes li qed. Jesus. Imma mhux tliftu għax baqa' ġofija. Tara ħaxwex x'jaqbes ikun jagħti. Fil-fatt m'għamlux blood transplant, ħarġu d-dem tiegħi. U reġgħu daħluli. Sewwa, ġifieri it was recycled my own blood, ma kelli bżonn il-ħadd. Hemorrhaging ġifieri. Ġofik, sewwa. Mhux fejn suppost. Eżatt, imma emijat, we haven't lost it. Il-dem tiegħi kien mhux suppost. Ġifiri, kieku kien terġa' tgħix dik il-ġurnata, tmur qabel l-isptar. Kieku noqgħod attent kif nitlassillu. Askont. Imma bad tabiba qatlet li meta qatli l-spleen x'inhi qed tagħmel l-spleen. Għatla jkun naħuilek għatli nistanejx minna, għatli jen maġinajt jew wheelchair jinnaf jew xaħġa. Inti kont ġifiri għat. Ma kont emmek, għatli l-spleen teħx minnajra, għatli it's kind of like isa bħalla appendix, mux daqsek useless daqs l-appendix, tiżoħħa l-spleen. Għatli ma teħx minnajra, isa najdu għahna l-appendix. Għaxu mbata qalbi bl-Inglis, għatli it's like, per example, your appendix. Għatli you have it, but you can live without it, like maybe your appendix. Għatli or your soul. Because that's so important. Ma daħiċ, u għandek raġel murġu, għatti tħaq, ma daħiċ, u bat indunajt li kħet libsa domna. Tabiba. You crossed the line. Daħlu li kienem mim, it's kind of pregnant, u għallula il-ġenituru tijaw kellimom, u jena t-trassan kellimom wara, ma jgħat kellimom qabel, shit. Naħseb li kellimni. Kif daħlu għall-operazzjoni bdejt niprofa, jien m'għandix skills, teatru bis, acting skills. Allora niprofa n-gauge jam, kienem żewġ tobba Maltin, nibqa kellimom biex nagħmel l-expressions ta' wiċċhom kemm serja bħal speċi. Għittilhom, all right guys, I believe in you now.
Jienet Marilda mux il-komplu miex, forsi ma jridux jibbondjaw ma soon to be kadavru bħal speċi. Et jom ma jridux jibilaw obbligazzjoni għal xi funeral. U bdejn nippanik daw mux qed Bdejt tibża. Positive thinking. Meta tobba jismaċ mux qed tkellmuni. Daw edin. Lawzi bedside. U bat kem tabib ieħor, kien xi Eastern European da mill-aċċent. U ġi kellimni u naħseb tobba l-oħra mhux ikellmuh. What is problem? They're going to take my spleen. Bil-bloġija bħal speċi kollox, they're going to remove my spleen. Spleen is easy. I do many times. Dak kien mux dak bil-maġna forsi waqt xi gwerra tal-Kosovo ġo xi karozza fil-gunfire. I do many times spleen, no problem. Dak il-qed all right, għandizibjaw. Unbat tefawni f'kamra fl-operating theater u għandek crucifisses għat fuqek. U għet innina għaman mur uddi, set fast jek tiftakar fast I think this is now's the right time. Nistax kellem għassis jek U bat jamlu l-ek il-gassek u tħoss il-consciousness sejra. U t-tobba l-ħar ħagġena, rajt niftakar kollet jilbsu L-skrabbu ta' xarom mek, ma rasom. U ħna ħansisibu, siħbi da l-Eastern European, tijaw kienet soda, biskal bajda, pirate flag kellu da, ek, niftakar kellu rasta mewt, ma, u niftakar ħassejtni vera tajjeb, għax jek daw daqsek arroganti li jilbes skal biex jidħol l-opera da tajjeb, da koki. Nista nafdaħ. Nista ek ħassejt la daqsek. Biker King. Umbat wara li ħriċ mill-lokebra. Dik kienet laqba domanda Mbagħad ċeġi tarani, u tiftakar darba marna nimxu, ma nimxi jiena. Kollox kumedja u farsa, edha. Kollox. Wara xerba Belenta twellet l-aħħar. Mux hekk. Wara xerba jimsaj nimxi. Kun nisna, San Giuseppe u l-Madonna, meta. Ma settaw xisibu fej weldu. Kunna imma fl-isptar fil-korrutur. U nimxu għadu l-isptar. Jiena bil-pajpijiet u bil-barazz u bil- Zip, zaqqu zip. Zaqqi zip. U bil-drip, għet nisih bil-drip, id-drip kum bil-ruħ. Diħobla. U kienu għadu kem neħħaw l-kateter, taf xinu kateter? Biex neħħaw l-kateter kellek zoċ nersu għuddi minn ħor, tini. Bil-wind up. Wieħed jiġbidda fil-korrutur, tini. Għal mi jafxie catheter, look it up, Google. Not pleasant. Not safe for work. Umbat marna nimx, meta stajt nimxi, jena nistriħ bid-drip, kun lasta bil-roti. Wid, 8 xhur nofs tqala miexinek. She's baby, ġifi fih daqsiġ, dal-baby twilet kważi 4 kilos. Not a joke. Mixin fl-imkien, umbat meta għaddu nis għedin jistennew ġaħatek, visitors fil-lounge, mixin minn kellima, allura, tixtiq murnaw xie film xie nħorġu minna. Ta' parsi għetna, bija ek, ta' parsi. Għanti għabbi barra pregnant. Zatejem hekk, ġifiri. Jew tħobbu, jew So cool, man. Ma dakinar kiku naħseb nevita. I love that answer. That is the day I think you chose the right day. That was a good day to choose. My question, okay. Mela. Għonek għaddu għed handwritten, dina ila u kol. Tamini. Għanżaq si għall-anġel. Mawx hemm. Mawx tamini. Ħana għarrijeni. Handwriting. Dik Carlos kitibba. No, it's a production thing. All right. Carlos, it's Carlos's questions. Għax Carlos jtjama Come on. Għanżaq si għal l-Marti għaj. Fire. Go for it. Uħnaqliba bil-Malti. Irranġa, istra. Kiku dil-podcast kienet l-ħar. Dal-podcast. Kiku dal-podcast. Dal-podcast. Dan, raġel il-podcast. Taf li sema u raġel u koll? Is-sema u għablu. Le, sema hija, le. Sema hija waħda mill-ftit klim bil-mat li spiċċa bil-A. Le. Bħal-pjaneta. Sema hija blu. Le, sema sabiħa, mux sema sabiħ. Is-sema sabiħ. Illum sebaħ, is-sema. Ok, anyway. Ma Abbaċar bil-Malti. Sema raġel jew mara. Sema sabiħa. Melkim għandek script writing. ċati Google jew ħallu komment taħt il-YouTube. Abigail jew Melkim. Abigail tajt femminili. U Melkim. Fina femminili, ma minix ċert. La, muħanek. Għax sema sabiħa, illum sebaħ. Pero mbagħad ara, il-problema jadi. Ma is-sema I think is femminili ma l-jum u maskili, għax mu jum sabiħ. Maħna fuq sema t-nitkelmu. So, kiku sema kienet sebaħ femminili jum ma sabiħ. fun fact.
Sewa. Ma tista' tajt naħseb is-sema Go seppet. for it, Malcolm. Mela, kieku dan il-podcast kien l-aħħar ħaġa li qed tagħmel fuq din id-dinja, x'messaġġ tixtieq tagħti? Oh my God, thank Wow. you. Okay, so. Ridita din mistoqsija, Angel. Lallu. Kon is-soponent. Jina aktivistu, Is-soponent. paċi. Ma' xejn li ħan jihdu maħna, xejn. Ġifiri inutli li ħassir triljonarju, biljonarju, għax issa mux biljonarju, triljonarju. Inutli ħatifqal il-dar tal-ieħor, xil-marrelli ħatiħu miegħek. ħajgeżruk jikluk id-dut u muħatiħu xejn miegħek. So tista' tħalli n-nies jgħixu fit-territorju li qed Ma jgħixu. fil-kas U x'int, ħajtek sew. X'taħseb inti fuq għalik? Għax it-tnej li I think they should have a two country solution. La edin hemm jiena ma naqbilx li fil-48 ingħataw l-art, imissa hemm edin muru għalahom għandhom l-eruq tagħhom, il-memorji tagħhom, community memories, whatever. Inta titkellem fuq ġifieri L-Iżrael Palestina. Mhux biss. Situazzjoni Mhux komplikata biss, imma jinsaqsejta Mhux fuq biss. hekk. komplikata But ħafna, li ħafna, inti ħafna. toqtol għall-ebda raġuni fid-dinja ma għandek raġun. Għax once li użajt il-violenza mela tlift ir-raġun. U ma jista' jkun hemm qatt paċi u l-mediator huwa bejjieħ tal-armi. Kif jista' jkun? Bħal meta x'kieku Abigail kienet biħl-umbrellel u kella fidejha l-kontroll jekk tagħmel xita jew le. Xi darba ħoroġ sabiħ it-temp, is-sema kaħlani jew kaħlana. No, ħajdoħroġ ix-xita u Abigail Ħassir sinjura. ħassir sinjura fuq l-umbrellel. Allura fl-istess mod l-Amerika u Franza u l-Ingilterra u kull min qed ibbieħ l-armi u l-Ġermanja huma minn huma jiena ma jimportanix li ma pajjiż. Kif jista' dak ikun mediator sura ta' nies jekk huwa fl-interess tagħhom bil-filosofija kapitalista. Il-messaġġ tiegħek kieku l-aħħar ħaġa li ħatamel dal-podcast. Lil min tgħaddih? Jien Naħseb you have to be specific. dirett lej Bniedem komuni? No, il-politikanti huma puppets on a string. They are there as fools, they're fooling us. And they are not they're being controlled. bought. No. I mean, By the rich people. Yes. So il-messaġġ tiegħek il-dawk. Stati So you would In-nies li qed jagħmlu l-flus. Yes, Għaliex jiena qed tagħmel rajt dak sinjuri, ħsara. yes, rajt sinjuri li ġeldu familji, li ġeldu aħwa, li ġeldu kuġini, li ġeldu l-kulħadd. Nixtieq naf x'jaħsbu li ħajjiġri 40 sena oħra meta huma ħajkunu f'tarf tal-mewt, meta jiġu biex imutu. Aħna rridu nkunu nafu kif immutu u ħadd ma jitkellem fuq għaddi Le, ħadd ma jitkellem fuq We biżżejjed need di. to learn how to die peacefully. Yes, but you do realize that today there's a very, very, very big push, especially in the US, but not only, to actually prolong life and prolong life substantially. Prolong it. And then what? The only real pleasure, joy is when love. you give. Yes, when you give, I When you agree. give. Ara, 100%. who il-messagġi ta' Mother Teresa? Waħda f'waħda. Beautiful person, beautiful. La kella Botox, il-wannies kolla kienu. Jina għandi Botox, Imagine- imma xorta nagħti, xorta nħobb. Imma jina lek qabat miegħek. And you're a I can beautiful, totally take it. You're a beautiful woman. Thank you, Albi. Inside and out. Thank you. Din Għandi il-mad. l-isplin għadan. Imma li retnejtija, din mara sempliċi għamlet hit enormi u mux għal xejn kienet, tab xejn kienet Nobel Prize winner tal-paċi. Jekk taqrax il-messagġi tagħha, fenomenali, that is a rich woman. And if you don't live life for others, what kind of life would you live? Dik kella saying Dik vera waħda sabi. minna li Be semmejt. still my heart and the door, xi ħaġa kienet. Dik waħda, jekk Kienet inti tajda, jekk ha. inti qed taħseb li bil-gwerra ġib il-paċi, no, bitbissima tibdija l-paċi. Mhux hekk imma Mela bil-bombi ma ġibx paċi. li qed tajt kif qed ninterpreta jiena x'inti qed li l-imħabba is not pushed enough. 100%. And I I am 100% agree. certain. Il-valur ta' bniedem bħalissa u ħafna, mhux kemm Well, kapaċi eżatt. jħobb, imma kemm kapaċi jipproduċi. Eżatt. Inti importanti U jaqla. għalija għax inti
tagħmelek, inti importer ta' dawk. Jew inti għandek talent li tagħmel mużika li toġobni. X'tista' tagħmel inta x'tipproduċi. Fil-fatt l-ewwel ħaġa li saqsuk x'jismek u x'tagħmel. Jiena nagħmel point li tintaqma' xi ħadd, speċjalment tintaqma' raġel ieħor, xi ħadd jaqlaq animal ma' raġel tagħhom ftit, ma ngħidx x'tagħmel, jien ngħidlu x'mużika ġoġbok. Allura. X'film ġoġbok, ma x'tagħmel li tkun defined by Xogħolok. meta jmut xi ħadd bniet accountant. Tgħid fasoċi minn Għalli xogħol. saqsek importanti. Allura mbagħad jekk inti għandek dik il-measure għandek ħafna nies li jaħdmu volontarjat li ma m'hemmx ekonomija, m'hemmx lieħ fuqha, allora they're not valuable, għandek ħafna nisa tad-dar. Allura xi ġifieri dawk għal ħars niġu biex inħallsuhom għax irġidu Jew nitilfu l-valur ta' kemm. jew nitilfu ta' x'jagħmlu. U meta tiġi bejn barriers jiena qatt ma mhux qatt ma kien kbirt ma nixtaq tal-linja bejn pereżempju Iżraeli, Palestinjani, Laburisti, Nazzjonalisti, Bnedmin. Għandek fejn jekk kelli naqta linja bejn assholes u Yes. assholes. U dawk jiġu it-tnej. Għandek Yes. Iżraeli li huma assholes u għandek immigranti li huma assholes u immigranti li mhumiex. Eżatt. Naqbel miegħek 100%. Exactly. Jiena nemmen gejlu assholes li mhumiex. jiena bil-Malti dejjem Assholes u non-assholes jien tajba, bil-Malti tajba. dejjem ngħida. non-assholes. Jiena dejjem ngħida nies ta' rida tajba Ekku. u nies li mhumiex ta' rida tajba. Ekku. All Toġob colors. Jiena I want to mix with nies ta' rida tajba u għandna bżonn li dawk li promovu. Issa ħanajt xi ħaġa. L-oħrajn. Officially li wasalna fl-aħħar, jiġifieri ħarsu lejn il-karti wara u hemmx domanda. Biex tixtiequ titfgħu fuq il-mejda ħanażu domanda waħda biex iwieġibha kulħadd. Sa dan it-tant batuli on kelmet il-Malti Facebook group there is a long thread, most people say it's male. Sema. X'inhi di? Fuq kelmet il-Malti hemm thread fuq semax maskili u femminili, u ħafna minn nies qalu li maskili. Is-sema Ibatunna guys fuq YouTube maskili. is-sema So, blu. għawek namlu għaddi. Bluna. Bluna. Is-sema Imma kaħlani. kemmu ħelu. Kaħlana. Kaħlana s-sema. Ma sema sabiħa. Jekk is-sema maskili. Is-sema mhux sabiħ. Mela żomm. Nejduha bħala Jien femminili, femminili. imma technically maskili. hija maskili. Nejduha żbaljat femminili, imma technically Jibbatinna xaħat Imma jekk mill-università aħna ngħidu li li s-sema studja maskili. l-Malti. Mela s-sema sabiħ, ma żewġ s-sema sabiħa. Ismani, ħannoħroġ TikTok, di TikTok, għamela TikTok Petra taħħa u sfa fuq TikTok. Is-sema kaħlanija u s-sema kaħlani. Kaħlanija, Ara femminili. Hija ma imma ċara. Le, ċar. Is-sema ċari u s-sema Ok, ċara. għana għajdunna fuq social media. Irranġa. Sammur fittixa. Mela. Ma di mhux ħaġa ta' opinjoni di ħaġa ta' Eżatt, Grammatika, le, social media kun hemm professuri. Il-maġġorità ta' nies jaħsbu s-sena sema hija femminili. Believe it or not, hemm professuri seguna. I am sure. So, fejn itfaw għal Mela, min jixti min int? Min int? Who are you? Ta' ilmi għat istaqsija di. Le, irridu naw kullħat jitfa kwa domanda titfa' u nazlu waħda. laqwa waħda. Mela. Ok. Whoopsies. Jena waħda għandi tajba. Jien għandi di, what is something few people know about you and why? Oh, sweet. U tijaj is kif tibbilanċa l-autentiċità ma li tikkonforma ma s-soċjetà. How do we balance living authentic? Imma dina we already Le, answered. dik naqawis. U rispondejnija Waħda fuq minn ħafna dawn affarijiet it-tlieta, about hija. free will Jien u tagħmel li Angelo trid. Melki mażlu fl-imkien In a way, li waħda indirect. nirrispondu Indirettament kollha. Jien għandi ċajt għandu jkun politically correct li naħseb huwa daqsxejn ta' U xilli Illa se Il-komedja go għandha tkun politikament korretta. Aha. X'ut Dik ħelwa, komedi Għandna Inna kind of worms Mela, di. hija tlaqna. Ejja, namlu dik, ejja. Lejja tlaqna. Il-kommedja għandha tkun politika. Jiena le. Jekk mhux ħajidraw, Le, jaqalaw naqbel miegħek. il-kritika mela jinżlu minn Ma hemmhekk. dik mhux politically correct mhux għal-politikanti biss. Yes, Għal minu imma- disabilità, le, minu marda terminali. Il-kommedja għandha tkun politically correct, ġifri can you make fun of anything, anyway, anyhow? Jek xaħat And I marat, think jek yes, you can. Anzi, you should. Zapulta. Because Jekk inti tamilla b'mod ċar li aħna qegħdin niċċajtaw, per eżempju stand-up comedy, then le, Kollox. imma ħanet ngħidu il-kummedja, aħna mhux qed ngħidu, Melki mhux aħna mhux qed ngħidu ċerta, nkunu ċerta. klassi ta' tfal u wieħed idur fuq hija ieħor jibda jaqlalu. That is different, that's Ma bullying. tamilla vera ċara, mhijiex faċli. Stand-up comedy, per eżempju. Jien għamel boss ta' ċajt stand-up comedy. Ħafna
percentage minnu mux ħanejdu per eżempju hawnhekk. Le? Anke jekk ngħidu Għala ma tajdux hawnhekk. Għax jkollok xi ħadd li ħajjuħu għalih, xi ħadd li ħajċempilli l-għada jgħid li ma kontx nimmaġinak hekk, jew kollok xi ħadd li ma jibqax jiġi place tiegħi, sewwa. Għax Nista' nagħmel bracket żgħir. They don't get it. Guys, meta jkun hemm place tagħmel kim xogħol ta' Angel, eċetera, morru araw kull Because darba. they're li awesome. mor. They Awesome. are Very some of high the level. best Ma kull artists. darba. Very high level. Please, ħalli nħallestija għax irridhom jiġu jaraw ix-xogħol tiegħek. U ta' Angel, please, bis-serjetà u Asma miltu dat tip ta' announcement, għax vera, please, morru araw il-plays. Very high Nitkellem level. ħażin nkellem. Bravissimi. Compliment. Per eżempju, anke kun nagħmel stand-up comedy u naxa titi filmi bil-mobile. Jaf, mela, għax inti għandek, fil-comedy għandek il-kontekst, il-kamra fej qiegħed. So, jekk xat għal xi ħaġek u inti rispondejtek, daħu, ma jekk xi ħadd tefa' risposta biss fuq online. You've had it. Mela, tista' tkun interpretata mod ħażin. Issa ċajt huwa il-ħaġa jiena daqsxejn bejħaltejn. Per eżempju, għandek xi ħadd milux kellna każ reali Malta, naħseb sena għaddiet fejn xi ħadd kiteb għamel meme fuq Facebook. Fej kienet ċajta fuq xi ħadd bid-Down syndrome. U da ċajta kienet Internet is down. Ġifi da ma kienx jitċajta bid-Down syndrome, kienet jitċajta bil-kelma, kienet wordplay. So għakibu kif daba t-tfal tiegħi kena xi avveniment tal-LGBTIQ u xrajtilhom lapis iswed li kif tixxarpinjaħ kun kolur l-awsalla. U t-tifel iż-żgħar tiegħi għalli now I won't be able to write straight. Kienet ċajta fuq il-wordplay, mux fuq il-gays, għax konna mela. Kienet ċajta fuq il-klim. Imma, jek xat għandek ċaħad bid-Down syndrome, per eżempju, jek diħad bid-Down syndrome ma t-ċajtax bieħ. Imma xaħat li manduġ, dak hija forma ta' exclusion. Jiena kien ħoss. Sowa, anke għandha ħabib tiegħi Libjan u gay. U jiċċajti, per eżempju, jiena nħossni il-kluda għax l-Ingliżi u jiex li Londra. Bil-Franċiżi, bil-Taljani, bil-Ġermaniżi jiċċajtaw. Imma Libjani, Polish, ma jiċċajtawx. Għax iħossuhom above them, allura punching down. So he feels excluded. Tkun Libjan kollok xaħat Ingliż ma jiċċajtax fil-kultura tiegħek. Ċajtala le. Mela jien xan din qas minn tiegħek. Imma ċajta għandek żewġ tip, għandek jiena jekk niċċajta bil-Libjan nista' jkun inclusive għax daħabib Libjan u qed niċċajta bilkom bħala inclusion. Sewwa, jew jista' jkun għax tkun aħdar. Sewwa, ġifieri l-intenzjoni wara ċajta hija paramount. Inti qed tiċċajta b'xi bid-Down syndrome għax għandek pereżempju qed tinkludihom qed tarhom bħala nies mux il-kelma normali, ja kelma kera. One of the community, like all the rest. So you're fair game? Ekku, għedni ċajta bħaxħad Down syndrome, għedni ċajta Down syndrome, għedni miegħi, għedni ċajta miegħu, għax kif ċajtaj dak li... Għandhom nħrog bir, jew dak li għandu xaru gris. Eżatt, għedni inkludi u koll, jew ċajt miegħu biex nkun aħdar, bullying. Ġifi l-intenzjoni, jekk waħda hija 100% tajba. 100% ħażina. Ma tibbażax fuq kif inħossni jien meta nismaħħa dik iċ-ċajta. Ekku. Għax kien għandi ħabib tiegħi bid-Down syndrome u naf li u ħajħu mela inclusion sewwa, imma mhux ħanejt ċajta hekk. Imma bagħad fl-udjenza hemm ġenitur li ħajħu għalih. Mhux ħanejt xi ħaġek Alla x'għamel ma ngħidix ċajtek. Ma tgħidix. Le, ax hekk hemm ċansa ċajti għalih. Let's say you are in a theater. Ma And you have, I don't know if you've ever seen the Jim Jeffries joke. So, ekku. It's all the paraplegic joke of his best friend. It's horrendous, but it's really well made. Jekk tkun stand-up comedian, li tant għandek popolarità, tipo essaw kol Matt Rife. Matt Rife, famously. Ikollu xalbi wheelchair fl-udjenza. Matt Rife dak il-gustus. Gustus ħafna. Yes. Ikollu xaħat wheelchair fl-udjenza paralizzat u jaqbat jaqlalhom. Imma famis bizzijiet li nafu l-profile tiegħu li hu mhux razzist, mhux hekk, mhux ġifieri meta jiċċajta hekk, it's part of the fun. Għax nafuh. But that's not politically correct. And yet, you accept it. Għax tafu, minn għandu... Taċċetta. So let me ask another question. Per eżempju, għandu ċajta sabaħ fuq s-suwet, per eżempju. Matt Rife. Per eżempju, għandu sħabu fil-suwet, sħabu suwet, u ma jistax jaqbez daqsom, meta jaqbżu fil-basketball, u jaqbez inqas minnom, ma jistax. Imma u jista jajjat ma pulizija.
Għaxu għabbi. We don't choose our superpowers. Imma xqalaw u taf li għandu ħafna ħbib suwet u ġenwalment ma jħossix. Allura taċċetta. Imma xorta jkollok il-riskju li xaħat razzist ħajaqbel miegħek for the wrong reasons. Allura naħseb jekk l-intenzjoni tkun ċara, fair game. Per eżempju, program bħal South Park li famously ċajta b'kulħadd. Imma jekk inti għadek tibda fil-comedy, mela sa kemm in-nies jidrawk, żomm lura, sa kemm in-nies jidrawk jien ngħid żomm lura. Imma bil-politiċi pereżempju tiċċajta all out. Jo, ma tiċċajta tagħmel tiċċajta fuq Roberta Bella pereżempju, that's not politically incorrect. Il-kelma politically No. punching up, free market. Mela, punching up. Tuħu pjaċir. Ħafna, it's fun. Importanti, anzi. Jekk daħ, per eżempju. You know what I think is this. It shouldn't be politically correct, but you need to do it well. If you have the skill and you have the talent and you know how to do it, then it can be great. If you don't, you're going to be like, then it shouldn't be done. Per eżempju, waħda. Ħata għadċajt. Regali, għalbi. Per eżempju, kien waħda fil-stand-up comedy kon nuża. Kien żmielu, meta Michel Muscat kien għamlet dit lawma. Nuża ċajt għadini li m'għandix jinbieħ. Kienet għamlet dik lawma Michel Muscat. Kienet qalet kemm għamet. Ma fil-realtà krem nis għalu li għamet inqas mill-li għalet. Għalet xie ma nafx kilometru, ma fil-realtà kien inqas. Għalu, u semmejta x'kien l-għada, et per eżempju għalet ma tix xtort biskina, mux xtort taħħa xil-raġel taħħa għalla li dan huwa sitt polziri. Allura tħawdit. ħaġa, ma tista' wkoll tidħol anke fil-policies. Ajba! Tgħid ħaġa fuq politikant, it's funny. Imma tgħid ħaġa fuq xi ħadd normali, mux normali, xi ħadd disabilità but mhux hemm. So there's a way and a way. There's a way, tkun konxi, tkun sensittiv tal-udjenza. Għalhekk tkun film fuq l-internet. Problema. Għax tista' jaqbad biċċa minna, anke li biċċa jgħid issa, minna kontekst jitlu dokturazzjoni l-sinten, u vera minix. So, all right, cool. Guys. Nice answers. Ħattu pjaċir. Yes. This was really fun, guys. This was awesome fun. Proset. Naqra reunion, Yeah, it was nice. Good wine, good food. Mela, dawa l-Angel, għandek mag minant Customized Nation. So nice. U mant online intimate xinu da. Intimate cleansing wash. I am going to be so clean. Cleansed. I'm going to be so clean. Għadda l-American show, l-American taw. Toner emulsion. Il-morale. U eye cream. Tajjeb. Għandek il-magu gol, man customization. Nice. Cleansing wash jena, għandem magu kol. Għandek magu, suppost to go. Yes, għandek il-magu. Nisselfu. Il-loba fej kulħat jitlef. Id-dinjita. Aw, għat matħa daqsek. Well done, guys. Thank you so much for being here. Nice reacquainting myself with you guys. Proset Angel, such a pleasure to have had you here. Guys, thank you very much. Komplu għarawna u nikxu l-karti. Thank you, guys. Thank you so much. Ciao. See you next week. Take Two jixtieq jirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customized Nation, Country Terrace, Ultimate, Lourdes Optician, Fior di Vita, OK Home, Cheap Trolley, CMYK.